Int il-Madonna. Le, minix. Dal-għodu meta ċempilt legat li għatlet ħosniet nisejra għant il-dentist. Imma mami, jinħan weġġa u inti tajli, ija ta' this is, ija. Għat ma kelli sodda, sa' kemm iż-żewġt. Ġil ma kenniex niklu. Bil-telefon najdu kemm għal-buzz. Mil-wahda neħibu t-nejn. Nifmux dwar x'qadrednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-parti staġġar! Fuq il-parti staġġar! Mela, tlaqna? Tlaqna? Bib maluq, all right? Mela, go. Tlabtuna nisa li għamlu ħwejjeġ kbar għal dan il-nazzjon u xem mikbar mill-mara li weldet lili. Għalikom il-lejla, sinjuri, għal-episodju speċjali tal-miliet mal-mama tijaj, Francis Mallia. Hello. Hello, ma. Hello. Meles, mama. ħanħejk ftit. Ħafna nies qabel ma jiġu hawnhekk jgħidu li l-istess affarijiet li qed inti qabel ma bdejna li naħseb m'għandux ħafna affarijiet xi ngħid u naħseb li nies mhux sejsu. Naħseb anke llum Marka Milleri fuq il-Facebook kiteb xi ħaġa ta' din ix-xorta li jgħid li speċa ma pretendix li n-nies ħajt jinteressom minn dak li kellu xi jgħid. Aktar minn hekk, once li ħanlestu minn hawnhekk il-probabilità isu 8 minn 10 tal-mistiedna tiegħi jaqbadhom anxiety attack u l-lejla qabli ma torqodx. Però m'għandekx għalfej. Qabel ma nibdew bit-taħdida tagħna kemm nixtieq nirringrazzja lill-patruni tagħna li ħelana patrun magħna x'għandna bro, all right? Kif aħna. Nirringrazzjak tal-li tappoġġjana, nirringrazzja l-patruni kollha li ta' kuljum speċa dil-komunità qiegħda tikber, patreon.com/Jon Mallia jekk tridu tinaqdu magħna. U tiżguraw li dal-proġett ikompli u jkompli jikber bħalma tafu id-dieħla jekk intom diġà patruni mhux probabbli diġà rajtu t-taħdida tiegħi ma' Marka Milleri. Jekk m'intomx patruni id-dieħla toħroġ it-taħdida tiegħi ma' Marka Milleri esklusiva kbira. Huwa sforz l-għajnuna li jtuna l-patruni li nkunu nistgħu nagħmlu dan ix-xorta ta' spedizzjonijiet. Mela, grazzi wkoll l-sponsors tagħna Derek Meats jekk ma ġibtux id-Dundjan min għandu d-Dundjan huwa ent. Free Hour, grazzi lil Sphinx, E-Cabs, Mattress Collection għax wara klala ħamġi torqod sew. Frank's Gentleman's Essentials tal-whisky imma llum il-mama ma għanti ġawulek il-port. Il-port f'din it-tazza eleganti ma nafx hekk nistgħux ninkwadraw hawnhekk li ħejja lina Mark il-ħabib tagħna. Ux Mark inti ħriġ biha l-idea vera tidher xi li ħriġ biha. Grazzi wkoll il-karizma, il-sanja, il-flotation tank. Għatma għamiltu għanti xi darba morru, issa neħdok. U l-ħbib tagħna tef it-tazza tal-li wkoll qed jgħinuna bis-sit, bil-website x'għandna ndru napprezza ħafna. Mela, France, kif int? All right. Insomma, hekk ansjuża. Noqmos. Għax ma fx naqbad ngħidu, sanna. Ħalli fidi, darba irrilassa, ħalli fidi. Fidek. U taf li mhux se jkollna nkwiet. Le. Insomma, ma nafx. History will say otherwise. Isma, dal-għodu meta ċempilt legat li għatlet ħosniet nisejra għant il-dentist. Għax tibżaw, taf li t-tamela, t-tmur u nibżaw. Ma kellek lażlek, tiġiġ lajon, Insomma, you twisted my arm a bit. How did I do that? Tinsisti. Tamel nisni xi tifel abbużiv, imma. Jon, tpoġġi li xklim ġoħalqi. Għarret, qed nistressjak, Franz. Ħafna. Meditation tagħmel, Franz, inti? Le. Nasib aħjar bdejt illum. Mawx. Isma' ma. Għalli. Għawek fil-fata ħafna nis li, mux ħafna nis, ma għotnej nis li għafuk partikolarment għaw il-randona u il-wejza. Randoni li nafu kem. Pratikament eċumijak, randoni li għafek ta' 12 sena, il-wejza naħseb dal-ħar 4 snin 5, imma l-leġġet 8, zom inti l-ek 8 snin moħti. Jesus Christ, that's fast. Apparti, xinuwa? Propja Kaja għanda 8.
Ġifieri bej wieħed u Kaja hija l-kelba, u l-kelba tagħkom għandha 8. Timmarka bil-kelba, kemm għandha żmien il-kelba. Insomma, il-punt huwa li int mara li missejt il-ħajja ta' ħafna nies, ħafna uħud isejħulek jarawk bħala fil-fatt dan il-mit ta' Mama Francis li speċa mit li jidwi fil-kontinent Afrikan żgur, fil-kontinent Ewropew ukoll, u ħafna nies Maltin li impattajtilhom ħajjithom b'mod kbir, drammatiku. Niċċara, li huma laqtu lili wkoll, ġifieri it was both ways. Dejjem. Kif? In-nies li ntqajt magħhom ħafna minnhom ġifieri ħallu impatt fuqi li ħanibqa' niftakarhom sakemm immut ġifieri. U nibqa' nħobbhom sakemm immut. Għal-volja ma narhomx jew hekk. Imma daħie. Issa qabel ma naslu għal daw il-karattri dan l-elenku wiesa ta' karattri għandna kull kulur u kull xejra. Li għamlet ovvjament it-trobbija tiegħi waħda interessanti u waħda li. Kolorita. Nibdew b'autoanaliżi. Inti il-karattru tiegħek kif tiddiskrivih? Madonna. Inti l-Madonna. Le minix. Kif jiena? Asnaf. Ħajjar tajli inti x'taħseb fuqi. Le ħanajlik ma ibda inti. Kif tarak meta taħseb fi Francis Mallia minni il-karattru tagħha? Bnidma sempliċi ma tħobbx affarijiet kbar. Tipprova tgħin dak li jkun. Però nħobb li nnifsi wkoll, ġifieri nħobb l-affarijiet tiegħi. X'inhu ma l-affarijiet tiegħek li tħobb? Issa l-hemm Sofija l-ewwel waħda. Sofija chips. Xi darba jien kont il-favorit. Ġiet irrelegat. Nħobb ħafna l-annimali u affarijiet hekk li tuni ħafna enerġija tajba u pożittiva. Nħobb in-nies. Ġifieri li int pereżempju naqra se kif sawek, ma tiffigurax hekk meta taħseb dwarha. Jekk naħseb li għandi raġuni nkompli għaddejja. Ma taċċetta li inti ftit rasek jibżaw. Ejva. U naħseb tal-punt ħafna jien. U sobrija jien narak ħafna għol. Sobrija fl-ma sens. Fis-sens li bħal meta konna żaru, pereżempju, morlu għal dil-istorja tad-dentist li għatli dal-għodu. Jien niftakar li mor miegħek għand id-dentist u ngħidlek. Imma mami, jien ħanweġġa u inti tgħidli, hija ta' this is hija. Le, di ħatkun esperienza tal-qamel, ma jkollu bżonn nagħmluha. Ma kont ngħid il-verità għax laqsaq ngħidlek u li mhux se tweġġa mbagħad tpoġġi f'dak is-siġġu tweġġa. U ġennek. U naħseb format li ħafna l-karattru li speċna naċċetta ir-realtà. Anke tsejra l-injection jew hekk anke l-Abigail ġifieri. Miskina darba tad-dentist Abigail ħanajda. Morna tad-dentist, insomma, preparajta li ħadd tweġġa xi ftit u hekk. U wara li għalla la sinna speċi għax tamel brace, għalt li moħa nikbi għata għara. Miskina. Għata, I'm sorry, jekk ġaltek ma tikbi speċi ta' biex tkun strong u għek, għata no, kbi, tajjeb li tikbi ta' fki. Imma gustajta. Kemmu importanti għalik li tkun strong? ħafna, ħsebu. Jina kelli nkun strong minn meta kon zaħira ġifieri, biex wasalt fej wasalt u kelli lilkom u rabbejt familja. U l-achievements li għandi ġifieri bl-strength li rabbejt matul l-snin. Fil-fatt, nibdew minnem. Inti kellek misirek alkoholiku, twalit u trabbejt fil-faqar, f'karrija. Id-diskrivi l-eżistenza ta' Francis Mallia bħala tifla. That was very sad. I mean, u ta' dwejja noqdu b'żewġ mamar minnar kamra tal-banju, toilet infarrak. Għal-bidu kena toilet fil-garlarija u tittoħroġ biex nkella tagħmel, u mbagħad it-siju rranġaħulna biex iġi ġewwa. Qatt ma kelli sodda, sakemm iżżewwiġt, konna nifres fl-art.
Ħwejjeġ dejjem jew hand-me-downs, jew għattajn, jew faqar. Ġil ma kenniex niklu. Issa l-problema kienet marx noqgħod ngħid kontra d-dadi tajju, vera alkoholiku. Imma kellu problema, so kien raġel intelligenti ħafna. Qalbu tajba ħafna. Imma kellu l-problema ta' xorb, ma ta' jixrob mbagħad. Nikollu l-problemi ma jafx x'inhu jagħmel. Għalkemm li u l-loħti qatt ma sawwatna, sa fejn nafin, li żgur li lewqas il-loħti ta'. Imma mal-mami kien ikollu ħafna xi jgħidu xi tlieta ta' fil-qodu hekk isib il-lamok fuq is-sodda tiegħek. U jgħajjat fuq hekk. Esperjenzi koroħ. Ma tantx nistieq nerġa' naħseb fuq. Terġa' tgħixhom. No, naħseb fuq. Ma se ngħixhom żgur. U semmejt li kien hemm ħafna ġranet fej kienu ħafna, maċ ħafna fil-fatt, kienet ġieli. Kienu ħafna ġranet fej ma kienx ikolkom xtiklu. Isma, by the way, ħala għamilna għanda l-punt li l-lejla nistaqsim mistoqsijiet li ħafna nis ħajdu dak għall-reċtata speċta. U ma dawma ġeneralment jiena lilek nafek minn emilek iktar mill-ġrajiet li tajt. Allura speċa dal-mistoqsijiet li nistaqsi, jien ovvjament kon naf li tgħix karrija, eċetera, però ma konx naf kemm kienet rikorrenti speċa t-tema ta' xorb li ma jkollkom xtiklu. Naf li inti kont naqra speċa l-hustler tal-familja li kont prova tmur tirranġa biex jkollkom biex tiddubbaw xtiklu. Kemm kienet komuni il-fatt li ma kienx ikolkom. Le, mhux ħafna, imma ma nafx, ħanajdhom issa ma nafx jekk għandix ngħidhom, imma dak iż-żmien pereżempju kienet tibgħat lili tal-ħanut biex niddejjen, għax dak iż-żmien jekk m'għandekx flus tmur tal-grocer u tiddejjen u jiktbu x'għandek ittihom hekk. Tal-mistħija tistħiet ma ngħidu issa ntihomlok u iktibhom please. U mbagħad meta tiġi paga niftakar kienet Wednesday. Kull nhar terba. Tmur ħallas li għandek tagħti u tispiċċalek kważi l-paga u terġa' tibda s-cycle. Francis mur ġib ftit għajlu. Il-paga għalfejn ma kienx isservi, fis-sens li sempliċement kienet paga baxxa. Le, kellu paga tajba d-dedi għax kien jaħdem mal-armi. Sewa. Kellu paga tajba u ħiniet tajbin, imma kellu problema ta' xorb u so kien jixrob ħafna. Allura jaħli ħafna flus fi xorb. U kien jilab ukoll. Kien jilab il-bixkla. Bixkla xi? Ma nafx, ma qatt ma. X'għad jaf x'in il-bixkla? X'għad tara jaf x'in il-bixkla? Bixkla? Ma nafx, qatt ma. So. U għammi ma tantx kienet ġifieri marra tad-dar eżemplari laqqas. Laqqas, għalfejn. Ma kienx tnaddaf, kienna ħafna ħmieġ. Dak it-tip, ġifieri. Mente iżda qed tipponta lej l-idea li fis-sens li inti kellek iktar responsabilità milli supposta dik l-età jew. L-infanzja tiegħek inti gawdejta? Sorry? L-infanzja tiegħek gawdejta? Tfulija hekk? As general, no, le, general hekk. Tħares lura, le, ma kienx feliċi, laqas xejn. Xejn. Imma mbagħad ma nafx, jien naf it-siju kien joħroġna nhar ta' ħadd immorru, aħna close mazzijiet. L-imtiju? Uncle Twan. Il-papa ta' Marjella u Stefani. So kien hemm momenti u jew nilabu fit-triq saħda sta bil-lejl ma' tfal oħrajn nilabu żibeġ il-ħabel. Daw kienu momenti sbieħ. U billina kont isni ġejja minn familja kon deprived du minn ċerta affarijiet. Konna mill-almu tiegħi biex nerbaħ. Biex inkun tajba f'xi ħaġa taf kif. Biex tikkumpensa spiex ta'? Iva, biex nieħu dik is-sodisfazzjon li erbaħt I'm good in something. U għax dik li tinsaqsi, ifhem li trabbejt fiha inti ma jidhirlix li kien hemm speċa senjuri żgur ma kienx hemm. Meta kontu tikkumparaw mal-bqija ta' triq.
Le, kien hemm kienu komdi. U kienu, kieku il-familja tiegħi kienu iktar responsabbli li l-familja. Missieri u ommi konna nkunu tajb bħall-oħrajn. Għax il-paga kienet aħjar minn ta' ħadd ieħor probabbli. Il-vizji kienu li kisruħ. U n-nanna kienet tagħmel xogħol? Xogħol. Fis-sens kienet taħdem, kienet tfittex li kolkom intorojtu ieħor? Le, dak iż-żmien ma jaħdmux. L-ommijiet ma kienux jaħdmu. Sewa. U x'kien dik il-ħabta, x'kienu hekk l-iktar affarijiet, tiftakarx kienu l-affarijiet li kienu vera jinkwetawk li kont konċernata dwarhom? Jon, jekk sa tmur torqod u missier kadu ma ġiex, taf li ħajġi fis-sakra, ma tafx fiex ħin, ma tafx hekk se jagħmel storbju. I mean, tifla daqs it-tifla tiegħek qed ngħid jiena. Immaġina, tistinbaħ bil-lejl di tifla blajjat u storbju. So, daw l-affarijiet li kienu. Di xi ħaġa li baqgħet tiġri. Baqgħet tiġri u sakemm iżżewwiġt. U kont nistħi ħafna wkoll plas li daw l-uġijat ta' x'ismu. Fit-triq kont nistħi li n-nies jaraw il-ministeri fis-sakra mal-art, iġibu id-dar. Sakemm kbirt u mbagħad irrealizzajt isma' dak mhux jiena, mhux astazzjoni tiegħu jiena, taf kif I'm my own person now. U meta realizzajt dik, kont ngħinu mbagħad. Kont ngħinu iqum. Minnu ħsibu, jekk ikun bżonn l-isptar. Ħafna kont ngħinu. U x'kont tħoss għalih imma waqt li kont qed tgħinu? Le ma kontx inħobbu. Sorry. Ma kontx inħobbu. Kont ngħinu għax missieri hu. Ma kont istmerru, purament kien obbligu. Min qallek li dak l-obbligu kien tiegħek? Forsi tommok jew forsi toħtok għala tiegħek? Jien naħseb il-karattru randi mbagħad ngħinu. Per eżempju, jekk ikun hemm animal stranded barra jien ħanejnu. Ġifier mammi kienet dejjem tirrabja miegħi jew nġib xi qattus u stray. Imma dik li ngħin il-ħadd ieħor. Dejjem kienet hemm. Imma fis-sens nifhem li tara qattus barra u tħoss li dan huwa inna vittma u tissimpatizza miegħu u kważi naħseb inti tasal tħobbu kważi dak il-qattus mal-ewwel. Mal-ewwel. Tuħu responsabilità mal-ewwel. Le ma dik ir-responsabilità naħseb fil-każ tiegħek jekk naħseb ma nafx, ma naħseb li hija informata ftit mill-fatt li għandek fakultajiet kbar tal-empatija. Naħseb. Imma inti qed li għal-missierek ma kont empatizza, sempliċement ma kontx tħobbu tempatizza, kont taraħ naqra vittma ta' ċirkustanza tiegħu innifsu, jew kien jifrustrak, kien jirrabjak, jew forsi rittur in-nies li isma' jien ma ħossniex umiljat, għadha missieri, fakit m'hemmx tagħmel, ħanġor salibi. Għan-nies ma kont nagħmel xejn. Qatt ma interessak? No. Laqas naf, għat maħsibt fuq għalix, imma li niftakar ċerta kelli xi 18 kont brajtu fl-art, għamin n-nis iduru miegħu biex għajmuhu hekk. Għal-bidu tkun satistħi għax dak missierek, taf kif. Sadattant, morna l-iskola, għat naħdem, kellna l-ħbib, għala, you cringe meta ta' missierek hekk, għax ħbibek mhux hekk. Mbagħad realizzajt li isma' dak missieri, I'm not him, he's not me. So I can help. Ma fi ħassejt li xorta ma nifhimx li għalfejn. Ma nafx. Tħossok obbligata li għal xi ħadd li qed tgħid li ma tħobbx. Żgur li ma kontx tħobbu. Ma nafx. Ġdifi, ma mux għet nifem il-kalkolu kontu, forsi iktar tart. Forsi. Forsi għet nizadaw daw l-ustja u id-nejn ġalek, nejnek naħseb. Imma li kienet tirrabjani ħafna responsabilta ta' tfal, ma kellhom xu. Kif suppo, għal-kem mbagħad missieri kena ċans li morru naħdmu, niftakar dak iż-żmien, kena 16,
ta' 16 tmur taħdem mal-gvern u konna għadna ma spiċċajniex l-iskola. U missieri lil dal-persuna li għallu trid indaħħalhom lok mal-gvern għallu li jridu spiċċaw l-iskola l-ewwel. Ġifieri kellu affarijiet li huma jaf x'inhuma priorities. Għax inti qabel fil-fatt qabel ma ddeskrivejtu sakemm wasalna l-punt li tajt li ma kontx inħobbu. Kien hemm punt li kont tħobbu? Ħanajdlek ix-xorb ibiddel il-persuna x'niftakar darba u kien Mount Carmel ukoll id-dari mħabba xorb u konna morru narawh kuljum kont imur narah. U darba minnhom il-social worker kien qalli taf li missierek intelligenti ħafna u jiċċajta ċajtir u għatlu thinking about it niftakar hekk meta konna żgħar nkunu qed naraw xi film u jiġi minn warajna rkub teħflar tu jtina qata. Ġifieri he used to be. Imma tant insihom l-affarijiet meta jkun dejjem l-istess fis-sakra. You know, li jisir persuna oħra mbagħad. Ġri u minn filosof laxija nisker? Ekka. Jistemba fil-ħodu jaqbad jixrob. Fil-ħodu minn flok kafe. Issa li taf biex ta' il-servizzi, partikolarment inti li kont social worker. Kont fil-qasam u taf x'servizzi għaw il-lum, taf tibtajnu li għaw il-kodba u fil-kas biex ta' minn irrit juża l-internet jista' jara l-YouTube u l-għajnuna kollha. Tħoss li missierek sa ċertu punt kienu ukoll vittma tal-epoka? Le, kien vittma tal-armi, għax il-xorb kien vera rħis u kienu jinkoraġġuhom biex jixtru u jixorbu. L-armi kienet tinkoraġġihom? Min hekk nara, il-xorb kien vera rħis, kien hemm in-nafi u kull ġimgħa jista' jixtri xi ħaġa, kien hemm ir-ration x'jista' jixtri. B'nofs lira ġifieri jixtri fiex kun x'ismu. So, kien iġib ħafna xorb id-dar. Għax jinsa fejna fien u mhux minn dejjem kien alkoholiku. Dejjem. Dejjem kien alkoholiku? Dejjem. Sejt kien qalli, ma jew Abigail, jew nanna kienet qalti li kien marxi darba l-Ġermanja u l-Ġermanja skopra x-xorb. Le. Le? No. Not the case? Kellu laqam kollu nannu. Ix-xalala. U l-bobo. In-nies kienu jħobbu ħafna ta' ġifieri. Għax qed ngħidlek, he was nice. Għax-xalala. Allora, kif u in-nies, il-komunità, kif kienet interaġixxi ma' t-tifla tax-xalala? Ma niftakartu. Imma ma tiftakarx hekk l-interazzjonijiet ma' n-nies ta' triq, kif kienu kellmu ħarsu lejk, ħbib kellek hekk mill-madwar. Nasab iktar it-tfal daqsi kienu nisajt pastaza, kelma pastaza. Jitnejku bija hekk pereżempju, għax they're better than me. Imma ma ħsibx li ommijietom u hekk kienu. Għax at the same time aħna jiena waħda konna bravi fl-iskola u hekk. Allura ma kienu xaħarsu dawn appona staff kif imma tfal kienu. Ma min jenna f'żarbun jiġi gżajr biex xorta tilbes lilu għax m'għandekx tilbes. Jekk kien aħmar sar nofsu abjad nofsu aħmar. Taf kif? Allura tfal li tilab magħhom Interessanti di kif konti xorta tajjeb fl-iskola. X'kien jimmoti fis-sens għax it-tfal rarament ikunu tajjeb fl-iskola sakemm ma jkollhomx il-ġenituri li qed il-mamma dadi bravi ħafna. Imma kienu jimbuttaw. Intellectually bravi. Allura ma kantu messieri bravi ħafna, jiena kont alla tuba. Le ma kontx tuba. Fl-iskola, insomma, kont falli kollox u jien. Imma għaxriet. Mhux essaġġ. Dik naslu għalija. Jew naqbżuha interament. Delete, edit. Le, minn dejjem bravu kont. Imma għażilt affarijiet oħra, inti. Naqbżuha wkoll. Imma l-iskola kienet xi ħaġa importanti li. Jiġri imma il-valur tal-iskola min. Le, huma kienu jesistu Xorta huma kienu jesistu ġifieri. Le, ma l-mami li kienet fallili. Ma mbagħad kellna nannu. Kienet fallilek l-iskola? Ejja. Blima skop.
No. Mem lebda skop. Xi sempliċement ma kienx kollha btitqajmek pereżempju. Tibqa' d-dar u tiddaru. U sajta Niltaqgħu ma' ħafna l-parents. Imma kienet dik kienet tema prevalenti hekk f'Malta ta' dak iż-żmien. Le. Ġiet fis-60s u trabbejt. Fis-sittinijiet kienu daqshekk diligenti. Fis-sens stringenti jekk li trid tmur l-iskola bil-fors u kien hemm liġi li tobbligak li tagħmel sa 16 sena. Xorta. Sa 14 kien dak iż-żmien. Sa 14. U kienet tiġi infurzata. Ma nafx tax, ma kienx il-każ li jiena ntqajt ma' dawn l-affarijiet. Għat ma ġi social worker id-dar ta'kom jew il-pulizija biex jgħidu. Kien hemm social workers. Ġifieri diffiċli tinforza jekk m'hemmx l-infrastruttura. Imma jiena nerġa' ngħid kien hemm in-nannu mbagħad u Mr. Ommi. Li every so often kien jiġi ċekkja d-dar biex jara kux qiegħda d-dar jekk għax kien jintaqa' ma' xi teacher pereżempju. Tgħidlu ma ġietx skola llum Francis. Kien jiġi straight there and he was very strict. Speċi jaf li jekk morru l-iskola ħan nigwadanjaw. U niftakar darba ġiju ma konċ mor skola staħbej taħt is-sodda. Kont tibża minnu? Li, ma mi batitni, nħobbu nannu ħafna kont. Ma iktar mill-li nibża minnu, iktar kont li niddeq li niddizappuntawħ. Kien jisu forsi figura aktar paternali? Yeah, he was caring. He was caring in every way. Anka nanna kienet tħobbu ħafna. Kulħadd kan ħobbu nannu ta'. Kien jagħti kasta kulħadd. Sajta kulħadd? Ta' tfal kollha tiegħu, tan-neputijiet kollha. X'kien jagħmel nannu? Nannu kellu fabbrika tal-luminata żgħira. X'ismu? Tal-Splendid. Luminata? Luminata. Kont imur nejn jiena fil-fabbrika. Kont taħdem miegħu? Nejn. X'inhu? Nejn. Għal-pocket money? Għal-pocket money. U kont imur nadda fid-dar ukoll tiegħu. Ġifieri innannu kien xi xorta ta' role model għalik? Iva. Kien raġel bil-għal, jaħdem. Jħossib it-tfal. Għammin xitrit ektar fil-ħajja. Imma kien dak it-tipek li poġġik fuq il-kubtejħ u għedik isma fil-ħajja? No, not really. Kien ektar riservat ta' għammin imma inti tħossa dik l-imħabba ġejja minna ħatijaw. Tħossa. U kien jieħu gost nkun għandhom, jew għadha fil-fabrika qabel it-tikketti kont toqtaq l-ħom tal-jom jinsfu terġa twaħħalhom ma kienux bħallhom ġifieri printed fuq il-bottles aw fuq il-flisken. U kien jħobb joqgħod jara niem. Għasa għemmin. Mux sar minna l-fabrika? Bija u għan bat kiber. Ma kien hemm ħadd mit-tfal li kien jinteressa ħalik? Kompli enterprise? Le. Kellhom miljonarju ġenna. Ma kieku għanna, xisma, nanna tajt. Nanna tajt li kellu proposti qabel biex ma ta' kienaw ta' 7-Up jew ta' Coca. Ta' Coca-Cola kienet tajt. Li kienu offrewlu il-shares. Kieku mux jiet għawan parla, kieku jiet għalla Hawaii. Dak il-dubletta tal-Fury. Ma nafx għal-fej b'dubletta tal-Fury. Ma għadni ma dejjaqtek? Le, għadni nibdew. Mela, tistajt biex mela, mux tistajt, t-deskrivi piuttost pulija jibsa, tipo ġalek temmen li din il-mizerja li twelet fija ma kienet ċalik, fil-sens. Jew ħafna nies li jitwildu fil-mizerja. U jibqaw fil-mizerja. Jo inkella. Easier ta' biex joħorġu mill-mizerja, biex għaw min jibqa jemmen li daqsek hemm għalih u issa jrid biex ta' b'xi mod jinnegozja dil-eżistenza mnejka. Għaw minn qasin negozjata, it's the way of life.
Eżatt, u lej jinnegozja fis-sens ta' irrid jgħix bil-fatt li jinnaf għala jekk il-lok jinkeser mbagħad naraw, jekk it-tfal m'għandhomx jilbsu mbagħad naraw, biex ta' li jaċċettaw li dak huwa x-xorta ta' ħajja li huma se jgħixu għal dejjem hija l-eżistenza tagħhom hija x-xorta tagħhom. Mbagħad hawn min biex jemanċiparu jew biex joħroġ minn dik il-miżerja jagħmel kompromessi morali, per eżempju jsir jinnaf servili ta' partit, per eżempju, jgħid u hija mela jiena dal-Ministru jgħid ġob tajjeb fil-Ministeru u noħroġ mill-miżerja. Ma taħsibx li hawn dawn nies? Naħseb, jista' jkun li hawn qatt ma tajt magħhom tajjeb. Qatt ma tajt magħhom. Forsi huma nofs inti tajta. Nis normali, no. Taf li mid-2013 law il-public sector kiber b'25%. Let's not make this a political fucking discussion. But anyway, għaw ħafna minnom, Franz, għaw ħafna minnom. Aktar minn hekk. Dik hija ħasra ta' amma insomma. Hija ħasra u ħsara fl-istess. Aktar minn hekk, però inti għalfejn deċidejt li għalik mhux naħseb intellectually. Mhux l-eżistenza li ħajkollok. Intellectually, marriċ not nitkessa, ma naħseb konna tikka aktar għollin mill-oħrajn. U konnu uża moħħi ħafna fis-sens. I mean, taf li l-ħajja tista' tkun aħjar, you know. Kont naqra ħafna, allura bil-qari titgħallem ħafna. Konna li nista' nkun aħjar. Ma x'ġalek temmen? X'kien hemm fl-eżistenza tiegħek li stajt inti biex tifhem li hemm xi ħaġa aħjar l-ewwel tara xi ħaġa aħjar. Madwarek tara li hemm nies aħjar u tista' tkun aħjar milli inti jinnaf. Jekk id-dar it-toilet imkisser u ħajbqa' mkisser, taf li hemm nies oħrajn li għandhom kamra tal-banju, tħodħu banju, mhux tittoqgħod tinħassel fil-fliskatu taf kif. U l-qarijiet ngħidlek, allura jtik ħafna tama li inti tista' tkun aħjar u di tama tisviluppa fi pjan kif se toħroġ minn hawn. Taf kif u tmur hemmhekk. So, basically it was education li tgħinek. Inti edukazzjoni sa fejn għamilt? Sa Form 5. Xtaqt inkompli ma kenniex flus biex inkompli, so wara Form 5 kanna mor naħdmu. Ma tlaqnu wara qariem ma l-ewwel, x'kont taqra? At the time kollox kont naqra like Ain't It Blighting, konna żaru. Ma kontx nħobb naqra dawn in-nisa bħal ta' Cookson u xi Marelli. Cookson, no idea. No, so ma tan-nisa u ta' prinċipessi u affarijiet hekk ma kontx naqru. Ain't It Blighting x'kollha kien tagħmel? Detective stories. Ain't It Blighting? Ejja. Famous Five. Famous Five ta' Ain't It Blighting. Dejjem sija kull meta nisma' Ain't It Blighting dejjem nimmaġna jew hekk xi Sons and Lovers jew le kelli żball. Sons and Lovers mhux dan. Kelli raġun. Ma xi qrajtek li ġalek temmen li għandek fejt imraħ, għandek fejt tesplora. Li, per eżempju, bħal daw ta' Ain't It Blighting, kienu 4 ħbieb, imorru għanċuġin, kellhom kelb. I mean, jekk timmaġina kellhom dar, kellhom mamma missier, kulħadd. I mean, you want something like that. Taf kif? Veri, m'hemm bżonn ikun xi ktieb mamma mija. Kbir li ħallilek impatt, kollox biex iżżar. U x'kienu d-deċiżjonijiet li bdejt tieħu biex tasal? Nifoka fuq l-iskola, kont nifoka fuq l-iskola, kelli ħafna teachers li għenuni, mux ħafna insomma, imma dawk li ħallew marka ħafna, u għalek nishti forsi għaw xie teachers jismawni. Importanti ħafna li tfal tijom li jittallem, u tijom li jimportak minnu, għax għenuni ħafna. Niftakar ta' stage 2, Miss Board, li she used to acknowledge li tajba fl-iskola u tħeġġidni iktar
Umbat ta' standard 4, mifsud, għax da konna għamlu eżami biex immorru s-sekundarja, mux kullħat kien imur. U jek ma tmux il-sekundarja fejn tmur? Sa' 6, standard 6, umbat toħroġ. Standard 6 ma kemm sena kollok? 14. Zom, imma inti sa fej għamil skola, zom. Sa' form 5, għax umbat għaddejt. Iġviri s-sekundarja hija bej xiex 14 u 16? Le, bej, jina kont standard 4, kollok 11 jew 12, saħħażek. Sewa. 11. Umbat, tam l-eżami jek taddi tmur sekundarja, jek ma taddix kompli l-iskola normali, il-primarja. Kompli l-primarja, sa kemm ikollok 14 sena, tibqa' fil-primarja. Ġifiri jisu ġeneralizjom, dak it-tip. Jo, not really. Before generalized. Li ma bħala level biex tikkontrastom. Le. Poi niftakar kienu jgħidulna għada dik li jew tmur ġeneralizjom jew tmur sekundarja normali. Le. Ma dirx, oħtok kienet għamlet l-eżami. Għamlet l-eżami, again. Inti le. Jena, fattet. Le, ħanajdlek, inti kont għamilt eżami, kellek 8? Li wieħed. Ta' Stella Maris. U rist minn hemm għat li ma l-ħaqx l-estate kollox, għatlek ma importax, għamijak ma t-murxaw, t-murx imkien ieħor, don't worry, u għaddejt. Jak għattilek, blek l-inkwit. Ija, inkwitajt. Kem jgħadħalu. Pero kont ħelu. Gustani, jena. Għajt, u xkien, speċjalment l-edukazzjoni sa' kam kellek 14 sena? 16. Sa' kam kellek 16 sena. Un bat wara 16 sena, biex xamilt minn hemmhekk. Naf li mor taħdem id-dellaru dak iż-żmien kien. Qabel. Ma kienx hemm ħafna xogħlijiet fis-69-70 jisu kien. Ma kien hemm u konna nikdbu ħafna applications jiena waħdi għax waħdi kienet fl-istess klassi miegħi għax kien ikollok 2 chances biex tagħmel l-eżami u tgħaddi għas-sekondarja. U oħti kienet jien kont għaddejt mill-ewwel. U oħti għaddejt mit-tieni sena, konna dejjem fl-istess klassi u hekk. Konna nitfaw ħafna applications, naraw gazzetta, il-gazzetta kull-jum konna nxruha per eżempju, minn dejjem, għal-kemm konna f'dik is-sitwazzjoni. Min kien jinsisti fostkom li tixtru għal-gazzetta? Id-dadi. Xorta? Kien jaqra ma? X'kien jaqra? Le, kien jaqra. Fis-sakra u jaqra? Ifem, kien kollu momenti meta ma jkunx fis-sakra. Dak li jistembaħ. Jek jorqot u jqum ikun all right. Mbagħad jerġa' jaqbad jixrob. U f'dak is-sata jaqra. Dak is-sata jaqra l-gazzetta u. Kien, ma dak iż-żmien naħseb mhux naqab propagandisti probabbli kienu l-gazzetti. L-Orizzont konna xu. L-Orizzont kien. Jew il-Helsin. Tal-Labor. Sewa. Kontu familja laburista? Le, nanna mux laburista, nanna nazjonalista. Fakken toqtol. Kienet, u l-nannu. Nannu kien. Minn Tofjan kien. Laburist. Sewa. U nanna nazjonalista u kien jġildu ħafna. Politika għu. Plus il-problem li kellhom dab kienu jġildu. Xtib ta' assistenza digu, spiex ta' tiġilet fuq fakken kollox. U xorta tibqaw teħxu fl-istess dawġi kmar. X'kienu waqqaf il-nanna mill-li sempliciment ġestajt fakket u titla? Ma sibx kienu jagħmlu għadak iż-żmien. Għandi ftit rabja li jommi ta' ġifieri. Ma jiena qed naħseb b'ħsieb ta' tiegħi li għaddejt ħafna affarijiet. Ommi nirrabja li ma ħaditx ċerta deċiżjonijiet li tipproteġi tfal. Ma wkoll missieri mbagħad. Ma naħseb spiex ta' kella dipendenza finanzjarja wkoll fuq nannu. Biex x'ħax il-Madonna li għamel. Ma nafx ta' kien naħseb taħħax. Naf ċerta li kikun nannu kienet qaltlu, ħanitlaqgħu niġi għandek kien għal-kem probably inkwieta it wasn't a thing to do li titlaq il-raġel dak iż-żmien. Imma żgur li kien jilqaħħa. Mela, somma, snin wara emanċipajt ruħek, kellek żewġ tfal,
glorjużi. Yes. Wieħed iktar mill-oħra. Le, daqsu xi. X'qeda fuq il-kamra importax. Dik editja, wejza. Le, ta' Mort l-Università, Ta' 40, ta' 40 sena ma 40. erġet mort l-Università, xi studjat l-Università, jidilna naqra Social jiena naf work. ovvjament. social work studjajt. Pratikament il-moment li inti emanċipajt ruħek u sibt saqajk u kellek biex ta' xi xorta ta' sisin sodi, bdejt tara kif Diki. tagħmel li tgħin il-ħaddieħor Ejja. mal-ewwel. Ja. Dak minn dejjem ma kien lan li tasal f'punt fej La, isma' ta' ħanissemmen biex nkun nista' nkun ta' spalla ġartieħor. Le, it happened, just happened. Għat ma pjanajta. I mean, kelli ħafna affarijiet f'ħajti, I mean, anka wara li kbirtu hekk, li kien il-namel xi choices. Ma mrex noqgħod niftaħ fuqhom imma. Li għalmuni li naf nieħu deċiżjoni li jkun aħjar għal kulħadd. Taf kif? Stajt nieħu deċiżjoni li tkun ħażina għal kulħadd. Inklużi inti u għabi, ġifieri. So I knew I could use my brains to help others to achieve. But it takes biex tiktar mill-moħħ, tiktar mill-fakultajiet intellettwali biex tgħin il-ħaddieħor. Trid stamina, trid Ija, enerġija. ħafna paċenzja, sabar. Tittemmen ħafna f'dak li jkun. Imma Trid għalfejn- ma tiddeżappuntax ruħek. Fis-sens li meta ħadd ġejt mill-miżerja. X'ġalek għalfejn ma milġ bħala ħaddieħor li speċa kellek tlajt fis-saf soċjali fejn l-affarijiet kienu aktar komdi, għall-karozza kellek 2, kellkom il-negozju l-belt. Ma stajx tibqa' speċ ta' kif l-aspirazzjoni tiegħek Ħanajdlek għax jiena naf li wasalt fej wasalt. B'ċerti affarijiet. Sawa first and most fil-familja ta' madwar li enuni. Ok? U l-edukazzjoni. U li ikollok aspirazzjoni. Speċi nħares il-barra jena u najt. Rrit nipaqawi u rrit murem. Taf kif? U ħafna mit-tfal li ntqajt magħhom. Kont naf li b'ċerta għajnuna ħajaslu. I mean, u jena control model għax, kon najdu min kom bħalkom għaw. Imma, u kol tintaqa ma ħafna tfal li jumna bravissimi. Imma l-ħajja ta'tom ħafna fuq wiċċhom. U jiexu ġo institutions mux sabiħa ġifi ma tal-likx taħseb ċar. So I wanted to be that person to show them the way that yes, you can do it, you can do it. U ħafna minnhom did. Only the very few didn't make it. So in the long run, vera worth it kienet. It is worth it. Okay, ma nibdew. Miss għalek najdlek missew li ħafna ħajti. Għax meta tarom mbagħad, Jaslu. jaslu għandhom il-familja tagħhom jew m'għandhomx imma taf kif ma żewġux forsi u hekk. Fil-fatt illum templit li waħda li kont Content. Mela nibdew, ġifieri mela inti search social worker. Muġek. U minn hemmhekk imma bdejt tkun ta' għajnuna. Jew pereżempju niftakar meta kienu ħelsu mill-ħabs il-Nelson Mandela, naf li forsi hija xi ħaġa li m'għandix direttament x'taqsam miegħek, però kien moment li jien dak iż-żmien niftakar kien vera importanti, jien kelli xi 8 snin, niftakar tara t-televiżjoni tibki. Dejjem kellek isek dis-simpatija social injustice is overall. Messuni. Din it-tema ma dejjem kienet Rikorrenti dejjem kienet missek.
Insomma, un bat eventualment bat dan il-temperament empatiku li għandek bat l-intellett li intim sawra bieħ zewwiġtom u sirt social worker. U l-ewwel placement tiegħek fejn kien? L-ewwel placement kien. Jew l-ewwel xogħol, ha? L-ewwel xogħol St. Patrick's. Fejn ħassejt li vera bdejt nagħmel impatt. Iva, u xtaqt nagħmel impatt, imma kont għadni ġdida ġifieri you have to work within the policies ta' kif. Ġil klassi għajt ftit. Kien għadu naxxenti il-social work dak iż-żmien? Kien beda sew. Kemm kienet il-workforce ta' social work Malti? U dal il-gvern kien jimplegak? Le, jena impjegani St. Patrick's kien dak iż-żmien. Sawa. U għalfej konti klexja? Per eżempju darba kien hemm instance, konna qed nitkellmu meeting u għatlhom dat fallax m'għandhomx għalmenu jkollhom ġo home m'għandhom xejn tfal. Qasna jekk tistax timmaġina xejn m'għandhom tagħhom. Konna ngħidhom għax ma jkollhomx il-komodina tingħalaq. Għalmenu that's this, you know? Diskrivi nagħmela, għax huma kienu jgħixu f'daw id-dormitorji open plan li kienu maqsumin biss daw il-partitions vera żgħar. Il-cupboards. Cupboards. Ġifieri inti tista' tara ta' faċċata tiegħek u jekk tqum bil-wifqa tara bażikament il-kulħadd. Yes. Ma kellhom xejn. Daw kienu jgħixu hekk għal medda ta' snin twal. Minn 12 isu hemmhekk St. Patrick's, marġin maqdru ta' St. Patrick's nħobbu jiena ħafna. Imma kien hemm ċerti affarijiet li setgħu jkunu aħjaru. Imma kien hemm brother minnhom meta għatlu għax m'għandhomx komodina tingħalaq ħalli jkollhom ċerta privacy tagħhom li għalmenu this is mine. You don't know what I have here. Xi ġifieri jkollhom komodina tagħhom. Insomma, bdejna ġildu. Ma fejn tara daqshekk importanti li jkollhom wiċċ privati tagħhom. Le, qed nistaqsi, naħseb jekk noqgħod naħseb dwarha, nista' nifhem għalfejn tajjeb li jkollok jinnaf ħwejjeġ li huma esklusivament tiegħek. Inti għalik għalfejn ħassejta li kienet importanti. Kien ċeġi ta' istint jew xi ħaġa li raġunajt. Jien naħseb inti tagħdem ħafna bl-istint. Le, raġunata. Jekk persuna m'għandu xejn tiegħu. Sewa. I mean, la xiddeċidi xikol, la jiddeċidi fi xiniriti nħasel, la television xiniriti għara. Għandek xej li najt, u mandi xabtit nikol, istan nikol ktar tard, li, ma tistax. Tafni? Ta' sitt-tifla tiegħi ma tistax, ma żomma. Wejja, differenza. Jekk inti sik, ma tistax toqgħod fis-sodda tiegħek titmur sick bay biex ma tmarrax l-oħrajn. I mean, which is different too. Għandek xej tiegħek li nixtieq nagħmel jiena. U konna ngħidhom I mean, dan anke l-literatur ta' tgħidlek ġifieri li it-tfal tal-istitut ishom jiġu mneżżajn minn kollox. Allura jkollok komodina tingħalaq bl-affarijiet tiegħek hekk. U fuq xi iktar kont tikklexjew? Nafta. Imma budinzi jgħidu f'ċerta affarijiet. Memories bieħ ta' St. Patrick's? Memories bieħ. Jilabu l-futbol it-tfal jiena fil-bitħa magħhom. Kont tilab ukoll? Le. Le. Ma konna għadhom passu. Julian? Julian kien imqareb ħafna. U kon nitla per eżempju l-iskola u dejjem bil-qeda fuq is-sit taħdej l-uffiċċju tal-head għax dejjem keċċuh il-barra. U kon erġajtaw. Intaf kif nagħmel niċċajta ena wejjek. Itlaq kien jagħmel tkellimniex, itlaq. Konna qed ninkieħ. Minn hemm bdejt insir nafu ġifieri. Mbagħad eventwalment. Mbagħad eventwalment kont tiġi intu kollha mill-ħbieb miegħu. Wara l-iskola. U mbagħad darba minnhom ma kellux fejn imur fi Christmas. U għatlu jiġu għandna u minn hemm isa. Jien jidher niftakrek issaqsini jekk irridx il-Julian iżerħija. Imma le dak iktar tard.
Iktar tard. Għax dak beda isna social contacts. Mbagħad meta ġi joqgħod għandna, ma min diskutajta magħkom. U bat wara St. Patrick's? Mbagħad wara u fil-fatt Julian ġi meta jien ma kontx naħdem St. Patrick's. Għax it wasn't only tiffosterja u Kien kontra regoli, ma jew ġust inti deċidejt li mhux etika. It's not ethical. Għax fil-fatt kien hemm xi boys li kienu ħadu għalihom li Julian Kont simpatizza aktar miegħhom li. Kif kien jaħdem hemm is-social work St. Patrick's? Ġifieri inti kont social worker ta' kulħadd jew kien hemm numru ta' social workers? Kien hemm social works oħrajn li huma min kienu kollegi għadni nħobbhom sissa u li għalmuni ħafna għax jiena kont ġdida u kemm Lina, she was my mentor, brava ħafna, brava mezz. U tfal tħobbhom ħafna u taħdem ħafna lihom. Da social worker Lina? I think so, yep. Yeah. U kienet għalmetni ħafna. U kien hemm father x'ismu. Mamma mia, nsejt x'ismu. Savio. Kont nħobbu. U jgħalmuk, St. Patrick's kien hemm affarijiet sbieħ ukoll. Meta kont tara dik is-sofferenza f'dawk it-tfal? Kont tiftakar fik? Le, no. Le, sa dak il-punt ġiri it-tfulija tiegħek kienet fej kienet fil-memorja tiegħek kont kompletament ikkanċellajta mhux ikkanċellajta, I came to terms with it, anti. How? You come to terms, like how il-ħaġa saret, ma tistax tħassara, saret immissa wasaltaw, ma nġem. Ma kellekx risentimenti? Le, at the time, iva, man bat. At the time, waqt li għed esperienza? Waqt li għed esperienza, man bat, meta żewġt kelli tfal, kellna ħajja mhux ħażin. Għalkemm man bat spiċċat, imma kienet tajba overall. ċorta għadni t-prova nifhem il-motivat, fis-sens nifhem li hemm minnu di natura altruist. U nasib li spiex hemm logħba ta' ġeni u dispożizzjoni fundamentalment kimika, però wkoll hemm element ta' trawim. U ma nafx minn fej x'kien l-iktar li sawrek fil-persuna empatika li zirt. Ma nafx ta' Jon, I mean, it's like that. Asna għot naħseb fuqa. Għat ma kontemplajta, le? No. I mean, I'm like that. If I have something, I give it. Meta mut ma senħu xej, ġvi ma affarijiet materjali ma jiswew xej. I mean, allora mill-li għandi nati ju. U kif servietek dik tul ħajtek? Ġifiri. Il-fat li mill-li għandek tati? Kif servietni? Taħseb li jiex ħajja ħjar minn ħatiħor? F'tem ta' 25 sena l-Sfinx u tip ta' tjubija li ġalek tal-qalba fissaru sinonimi minn ħanud daqstikka ġewwa l-fgura għal 40 pastizzerija f'kull rokna tal-arċipilgu Malti. U issa li waslu l-festini tal-miliet irrekorru l-istabilment l-aktar viċin tagħkom tal-Sfinx biex jaqdukom fil-catering kollu fuq kollox joħorġukom ta' nies. Ma għax nikkolbu, nasab ħajti ħores ħafna ħjar minni. I mean, għandek ħafna responsabiltajiet u meta minna tibda fostering, per eżempju. Ma responsabilta sabiħa u koll, fil-sens li tara. It's heavy u koll, imma. Tara dawk it-tfal li seta kellhom ħajja ħafna iktar diffiċli u ħafna iktar traġika u inti tkont ta' spalla li jom nasib. Iktar rewarding minn handbag tal-Prada, nimmaġna jena. Għat ma kellik handbag. Għandi handbag bil-vizet imma fake. Nasib illegali dak. Illegali. Straight mount wieħed fit-triq. Straight mount wieħed fit-triq. Kienet ebiħ. Mela, bat mort il-fejda u... Fejda was my life. Ħanajlek, fejda kienet għadha kif tibda. U jisna bnejnija
Jiena u l-boss tiegħi u l-kieres Carmen Zammit. Il-fejda hija home ma' tfajliet b'imġiba diffiċli. ċirkostanzi soċjali diffiċli wkoll hemm li hija. Dejjem ta' ġeneralment. Mhux sempliċement mhux ma jistax ikunu tfal ta' nies speċjali jistgħu perfettament jieħdu ħsieb it-tfal tagħhom, ma tfal ikunu. Kien hemm ta' xi parents li ma jikkopjawx, u tgħinu. Sewa. Kenna tfal ta' minn hemm ġifieri. Għart, mela naqfu l-fejda. Kemm kien hemm tfajliet f'kull. Le, l-fejda kenna 13 kamra qisu, waħda kienet biżewġ sodod. Kellhom il-kamra tagħhom. So bdejna b'dik l-idea li kollhom il-privacy tagħhom. Bdejna nintaqgħu, it was a new thing, nintaqgħu darba fil-ġimgħa biex niddiskutu pereżempju il-problemi li hemm fejda u kif nistgħu nirranġaw. X'tib ta' problemi ma' loġistiċi? Kollu ġu fuq, pereżempju, jedna feridu fuq il-ħruġ. Għal-min tinsiġ daw 12 sa 18, allura kien hemm x'ismu. Min ikun qed joħroġ. Ovvja. U bdejna bl-idea li naħallhom joħorġu. Mela daw tagħmlu biex ma jħorġux, għax qabel ma kienux joħorġu waħedhom. Anyway, fuq il-menus pereżempju biex jitgħallmu jażlu se jsajru u jekk se sajjar spagetti x'għandek bżonn. Ftit autonomija. Sistihom ħafna autonomija, daw se jħorġu minn hemm ma jafu xejn. Tajjeb li kelkom dan il-ħsieb li spiċna intom qed ħejjhom għad-dinja ta' vera. Kellhom ċerta għalkemm kienu jarawha kera duties ngħidulhom jiena, I mean it was a community. Ma kienx qisha familja ta' xina għax qisha familja. No, it can't be a family. Toqgħod timla rashom. It's a community. It's a group. So we have to have rules to live as a group u kemm jista' nkunu tajbin, taf kif. U kellhom minn pereżempju rid isajjar, mirt jaħsel, mirt kienu jaslu ħwejjeġ tagħhom, però r-rol tagħna kien ukoll li ngħinuhom mhux I overlook you isek, trid tagħmel l-affarijiet waħdek, taf kif. Tgħinhom ġifieri kontu tgħinhom isajru hekk? Mela. U jew kontu turuhom kif iridu jsajru? Flimkien, tagħmilha flimkien. U tieħu gosta x'imbagħad jibdew ifittxu fuq il-riċetti ġodda u affarijiet hekk. Mhux just chips u patata u bajtu mbarazz. U dawk l-affarijiet sbieħ tal-fejda, l-affarijiet koroħ. Le, mhux wartu żgħar kien hemm problemi kbar. Kont naħdem fuq daw, kont naħdem il-Dar Islim. Dar Islim, u tiftakar jaħarbu tfal. Yeah. Yes. Kienu jaħarbu. Kien nkun inkwid kbir, għax ma nafx fejn ħajmorru. Evis danger, niftakar darba ħarbitilna il-lillu. Darba ħarbitilna waħda li qatt ma ħarbet qabel u qatt ma marret imkien waħda. U kont immur bil-lejl nfittxa ma mhux waqgħat li f'xi qal għax kien hemm l-għaliq warajna u kien hemm il-bjar. U ma kont immur noqgħod nfittx u ngħidilha bil-lejl. Imma tengot sabuha. Ma kontu sejħu l-pulizija. Mela, fil-fatt meta sabuha ġabuha l-pulizija f'xi 3 ta' filgħodu, kellna nidħol xogħol fi 3 ta' filgħodu. Ġeneralment jew x'kien jimmotiva l-ħarba? Il-ħarba kienet għal kilba kbira li kien ikollhom jew għall-ġenituri pereżempju, għalkemm ma jkunux ġenituri daqshekk tajbin. Imma jekk iżommhom il-bogħod minnhom biex ikollhom ċerta stampa romantika tal-parents, taf kif? Alla jkunu jriduhom. Kienu jħarbu biex imorru għandhom, jew jħarbu biex imorru maħbib.
U intom xkontu tajdu, meta kienu jkollhom ġenitori li essenzjalment mhumiex ideali biex jirabbu tfal. Huma jkollhom din il-fantazija kważi f'moħħhom. Ejja fantazija. Kontu xejnu din il-fantazija, kontu used to entertain the... Kien hemm biżgħatu li jekk se tħallihom ma' daw it-tip ta' ġenituri, ħaj. Lej ma l-tfal xkont tgħidilhom? Tipprova tispjegalhom u imma. It-tfal kienu jkunu hemm care order, le? Mhux kollha. Le, kienu kollha minn il-ġenituri jiddeċidu li ħajduhomkom? Le, kien hemm ġenituri jabbandunawhom pereżempju minn meta kunu żgħar. You have no idea, I mean, nirriġi għaddu daw it-tfal. You have no idea. U la darba jadbandunaw meta jkunu żgħar fejn jmorru daw? Le jkunu xi istitut. Ieħor ta' tfal mbagħad kienu jiġu l-fejda. So. Għax fejda kienu jekk iġibu ruħhom ħażin għand istorijiet jispiċċaw il-fejda. So. Kenna isem li hemmhekk jiġu tfal li jkunu ibsin. Ma kienu jkunu ibsin xejn ta' ġifieri skont kif tikkomunika magħhom. Ma kienu jkunu ibsin xejn, ġifieri il-komunità kienet speċa intom mill-bidunet kont il-fejda? Iva. U il-komunità minn dejjem kien hemm mod li tinteraġixxi individu ma li ieħor b'mod li ma jinħoloqx kaos u stress. Le meta tħaltina kien hemm kaos kbir. Imma mbagħad bdejna bil-mod il-mod. Xi wassal biex ma jibqax kaos? Komunikazzjoni u tfehmhom li d-dar tagħhom u nirringrazzjahom li qed jaċċettawni hemm. U mux jina edem, u ma edem għalija, bat jina edem għalijom. U kanka l-carers kon najdu l-omek, u għemmin fil-sens. Fl-ar minn l-ħal u ma tiexu għemmek 24 sekol jum intom isom. Id-dar taħħom. It was difficult at first biex tfehmhom. Il-carers. Għax ma jirux rispet, ma musatorjom rispet. Tinti qasbis jafu. Jena pjuttost ġviri il-memorja tiegħi tal-fejda kien pjuttost ġviri stressanti. Niftakrek stress ħafna, niftakrek tpejjeb ħafna, niftakrek ma torqodx, niftakrek kien hemm konna ħafna stress fik. Mħabba l-fejda taħseb? Jaħabba fik, per eżempju. Ġatlek dik nabżu. Le, għax, Toġobni dil-gest, Jon. ġbitlu l-ispaga del-dak inti. Għali, kienet stressanti jew le, jew kienet? Le, kienet stressanti għax toqgħod tinkwita għalihom, u ġeneralment l-iktar stress li kont inħossu meta jħarbu. Għax ma tafx sar minna, U per eżempju jekk jħarbu tnej u jaħdulek waħda vulnerabbli magħhom, taf kif? Mek nibda ninkwita u neġri l-belt konna fl-10 bil-lejl u bormlom. Pinbro nsibuhom. Mela jemmur l-stress. Anyway, kont tajt fuq il-parents. Fuq il-fantazija li kellhom il-parents. Ta' parents, no. U l-ar ħaġa li tista' tagħmel u għalli tbedhom kompletament mir-realtà li kienu. Tbedhom kompletament mir-realtà li kienu. Li kienu fija. Torijom fej kienu. Tartikolarhom oġġettivament minn kienu daw. Per eżempju, tmur magħhom inti biex tkun u ma jkunu safe u jmorru għand il-parents u jindunaw li l-ambjent mhuwiex kif kienu qed jimmaġinaw. So. Għala they start billi kunu jikbru, jibdaw jifmu. So. All right, cool. Let's go back to the stress. So, why was it stressful to raise Jon Mallia? Nibdaw. Per esempio, għada xogħol jċempilli l-head. Għad li għax it-tifel tijak għamel pile-up. L-telefona pile-up. Ċempilli biex joħloq li iktar stress. Dwejja għandu.
Imma setaw iweġġaw, imma ma sajx teħendilja inti, speċi għal-fet tigżaħ. Ma sama xej, no? Anyway, ma Jon Mallia. Għallina. Għasnaf t-naqbad najt fuq, Fis-sens jienu għabil trabejna taħt l-istess saf. Ja. Imma l-traġit li ħadna kien divergenti ħafna. Abigail kella problemi tagħha ma kienu differenti mill-problemi tiegħi spiex. Kienu gbar ukoll, ġifieri. Imma meta kibret isa. Meta da tikber, like, she was okay. Taf kif. Min kella l-problemi ta' li qed tikber imma il-bulimja mbagħad. She was, I think 20 or something. Kienet kbira u keraw. Tipprova tgħinha ma you can't, you feel helpless because she has to help herself. Let's sentej korruħ. Ma għaddit minna. Sentej dawn bil-problemi bil. Sien kon naf tali kella l-problemi, ma konx daqsek. Ma nax, dak ismin, ġejn daqsek, dak ismin kelli 15 saħ, kont għadni nibda mal-ewwel tfajla tiegħi u hekk u jien. Kont fan kbira taħħanti. Kont kaċċejtek darba Magħha. Kont kaċċejtni mid-dar? Il-barra. Ma kaċċejtni biex mur noħġim kien ieħor jew kaċċejtni sempliċement iġibi iktar law. Ma kontx 15, ta' meta kaċċejtek, naħseb kellek xi kemm domt Magħha? Sa kelli 17. Sa 17 naħseb. Ndof. U kont kaċċejtek. Kont taħseb li xi darba njaf inkun daqshekk idjota. U xorta għadek ma tilniex eżatt spiex ta' jew ma tlix eżatt. Kif kienet l-esperjenza tiegħek ta' trobbija ta' Jon? Kważi nitkellem fit-terza persuna anke Thank you. Ma kontx Anke nħossna ħajja l-bot, di sa' kważi ħajti. Hemm ċertu affarijiet li spiex ta' baqgħu miegħi il-hip hop, l-imħabba tiegħi għall-basketball, Dawk kienu affarijiet sbieħ, ma naħseb ġabu. ċertu modi kif nirrelata ma' nies varji u m'għandix preġudizzji daqsat ieħor minħabba t-tip ta' nies li għamilta magħhom fid-dar tagħna. You were always caring għal-kemm ġifieri forsi konti direkt. Niftakrek tajli, ma' għaziz ġej id-dar juqgħod għandna għatlek feħan edu. Għax kien juqdar islim imma kien wasal Ma bad kongbir, tusa kizmin kongbir. Li dar islim biddet li dar islim kelli xi black tarta. Dar islim kelli xi 22, 23, xaġek. Sadak il-punt kon diġa bdejt. Bdilt ġifieri. Imma kon bdilt ukoll għax mort naħdem dar islim. U dar islim kien hemm ħafna żgħażagħ tampari li kienu refuġġjati u bdejt nifhem spiex ta' kemm kellhom eżistenza diffiċli. U allura spiex ta' bdejt. Niseftit apparti li kont inħossni ħafna responsabbli hemmhekk dar islim u bdiet toġobni l-idea ta' responsabilità, kont nieħu gost li iż-żgħażagħ hemmhekk kien ikollhom kienu jsibu l-appoġġ min-naħa tiegħi u kienu ikollhom bżonn xi ħaġa u konna nitkellmu nara kif nista' ngħinhom jsibu xogħol. Niftakarni nġielet ma' min kien jimpjegahom għax ma jkunx ħallasom u speċi mbagħad jirnexxilhom il-flus u kienu esperjenzi sbieħ ħafna li maturawni. Għalkemm stressanti xorta. Le, l-istress, jiena l-istress nħobbu, Għalek qed ngħidlek meta inti għat li jiena kienet stressful fejda. Le, ma kolx qed nipplika n-negatività jien. Le, jien ġifieri l-istress mingħajr ma ngħix, anzi jekk inħossni mhux stressjat nibda ninkwieta li ħajti għaddejja minn qudiemi mingħajr ma nagħmel xejn ta' valur. Biex l-affarijiet diffiċli kollha. U dalgħodu by the way ma Sofi fuq hekk iġġieled talla. Iġġieled ma Sofi? Iġġieled bħalissa ma Sofi. Għax qalt li nafx xil-beħ mort il-ġim tal-ġiġitsu, jien qed nippjana li f'April nerġa' nibda ġiġitsu hekk, qed lasta nibda neħdok miegħi. Għatli no, it's too difficult. Għatla da forsi l-aspettativi tiegħna għolja ġa xi 6:30 ta' filgħodu sewa. Għatla binti poġġi hawnhekk bħalma bdejt nimmaġna li ħajjagħmel in-nannu tiegħek. U għatla ejja ħanispjegalek. Għatli no, I don't want ġiġitsu. Għatla mhux ħadnajlek fuq il-ġiġitsu, sempliċement ħanispjegalek l-affarijiet kollha diffiċli. L-affarijiet kollha sbieħ fil-ħajja u affarijiet li huma eċċellenti u l-esperjenzi l-kbar
sabbiex tasal jom trid tagħmel ħafna affarijiet diffiċli tapplika ruħek insomma. My goodness, he's Fis-sawa only fil-ħodu. 6. Yeah, but bro. Daħħar darba, għaddi t-tifel ħajħroċ għal-konsil tal-iskola. Daħħar darba nsertani Julian nipreparaħ għall-ewel appuntament tal-konsil tal-iskola. Erġib da, bro. Le, muxek, l-ewel 3 sillabiri li kun. Ok. Miskin. Xej. Jiena ħreġ traumatizzat. Vera, għazab wara Le, zzaj. ma da, Zarver Adrani. He was kien quite on board bi għal-affari. Biex ta' għalfej le u tfal, biex ta' jintallimt ħafna affarijiet tul ħajti. Għamilt ħafna zbalji, batejt ħafna biex tallimtom dal-ħwejjeġ li vera meljuraw li ħajti għalfej not start imparting them early on. U jiena sbil zbalji għamilt ma' Sofida l-għodu li sempliciment dik kienet għadda bil-kem feta tajni għaw jiena għart najdila biex ta' għetna laba tal-Paolo Coelho fis-6 nofsa fil-għodu. Miskina. Mxħat fuq l-iskrin emmek kitab ta' majsi, naħseb ideja tajba nħattu fuq ta' majsi biex nispiegaw naqra l-atmosfera ta' majsi kif kienet. Sorry. Lex bilek. Nġibtu għek. Ek. Ta' Majsi. It was a wonderful place, full of people, high, kull rokna ta' Wait, what are you talking about, hi? high H-A-J. Akaju. All right? Muħasni paranoid ġej, kompli. Ma. Le, għaddew ħafna nies minnem. Kien sabiħ. Fil-fat meta beħejna d-dar fermajt, dejt nikbi biki, because... Ma xkienem sabiħ, di fakar komunita, mek Nies, speċa. kien ħafna nies. Sibili ħafna tawwek fil-verita. Isu il-xol, il-ħajja domestika, xidu ta' majs. Ta' majs jaddar li eħxetni fija ommi. U miħaj, mela, ovvjament, Abigail, Julian, Betty, Noel, Nadia, Aziz, Abba, Solomon għamil. Mill-ċempil li Solomon. Kien fucking hassle, Take Two, Generation, Green. Take Two emmek, Generation Green emmek, mi jaf kem saru rehearsals emmek. Zulu. Zulu Nation, Hip Hop Nation. Malta, konna namlu l-Apple Meetings, l-ewel tieni album tal-Nobling Show record jajni fil-kamra ta' fuq. Take Two kienu l-editing suite li kien is-salot sar editing suite. Kien hemm l-auditions fil-ġnien u l-hemm U dejjem f'dik il-kamra tan-nofs. Il-kamra tan-nofs dejjem tidħol u pereżempju hemm xi tlieta minn nies hekk oħti u xi tnejn minn nies oħra u qed jagħmlu koreografija jew jiena qed nagħlem il xi ħadd jirrepja. Jien kont noqgħod bil-qeda fuq it-tarġiet tal-kċina tiftakar kien not narakom. Kan tlasqat hija jekk. Kemm il-Madonna kienet kbira d-dar, kienet pittos kbira d-dar imma mbagħad konna ġifieri tkella. Ma tantx kienet kbira. Tkellek ma' mar tas-sodda, kellha salott, naqam daqqas, konna ġiel norqdu fiha, ma ġieli qadna ġifieri għalla tużżana fuq il-bejt ġieli mhux Le, manka fis-salott, oħtok pereżempju, kienu jorqdu xi 5-6 jifirxu kollha fis-salott, ġifieri quilts, għamlu piknik. Jena smajt li ċejni dejjem. Il-mammi kienet toqgħod magħna, żgur. Żgur. Għamlet 10 snin toqgħod magħna. Bis-sigaretti jew. Ma, ċejni. U kunet kun taf eżatt ġifieri x'inhu għaddej. Ovvjament għax inti minkejja li l-komunità għal-parti kbira tagħha kienet armonjuża xorta kienu kun hemm l-intriċċi u kun hemm komplotti għaddejjin fl-isfond. Imma inti mbagħad kull ma tittamel biex tifhem eżatt x'inhu għaddej fid-dar tmur poġġej ċejni hekk toħtilha burger minn għand il-Bobby. Allura ġejn x'għandna. Isma' l-aħħar darba ħallejt għandna dak il-bravo fil-friġ jiena. Il-vjola, taf li vjola? It was Julian. Thank you, Jane. Ħuċippa. Isma, Jane. Imma, insomma, ma xiste. Ħana għajda, ma t-naraw, nżommu ix. Darba mennu. Kellna
ibat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Le, xtaqt ngħid fuq l-iskola tiegħek hekk li kienet a turning point għalik biex to give up. L-imskola. Għas-sistema. Stella Maris. Naseb tal-Immaculate ma kienx daqshekk. Le, kienet taż-żopp l-Immaculate. Iva, ma inti ma kontx daqshekk ribelli u hekk għax kont jew tkun. Biex kont fucking tifel ta' tri li ma nistax inti straight lil-miss. Dik anka jien xtaqt inti straight. Sister Doris, man, kienet vera kattiva. Kienet ħadra. Kattiva kienet. Konni ġillet maħħax, inti kont niktab imħamżer, konni għandek xorti jaf jaqbat il-lapis tifel ta' 4 years, you know. Fil-fatt għad nisissa ma nafx naqblu l-lapis taf. Vera, u anka tifla tijak tamma. L-istoria, il-professjoni tijaj, il-kedba ma nafx għalla nżommu l-lapis. Vera. Anyway, le ma niftakar kienet għaltilkom tamlu composition, things I like, jew ġaġek. Min kienet? Dik kienet mizzamit, dik bat nfdiet, mizzamit liktar għalli ma l-għedit. Li mort l-isfel? Le. Nien ektar l-ideja. Le, grade 4 mort l-isfel, grade 4 la senjajt ruħi. Li kien ġara f'grade 3, konktib kienu tawna dak il-komponiment, jien ovvjament ma tajx klasa tiftakar kienu jgħidu għamil dal-komponiment. U l-komponiment, jintajb għan għamil komponiment. Bat jellek, il-komponiment ġit tamlu ek. U jtuk il-punti ta' kif tamil il-komponiment. U jien ovvjament muħ kien jintafa mal. Kien tajjeb imma dak il-komponiment. Le, komponiment tijaj kien eccezzjonali. Le, niftakarni ġifiri namel il-diktab. Għaxina flok għat nid-diskrivi, kien bl-Inglis, describe your best friend. U flok għat najt biex my best friend has blonde hair and blue eyes. Le, għamilt, ktibt storja fit-tizja tijaj u ħabib tijaj, dak iżmin kien jismu Daniel, kienu żewġ tewmin mill-Australia, ma nafx tiftakarhom, Daniel u David. U ktibt dil-storja fit-tizja ta' tijaj u ta' Daniel, sejċ għamilna somma. Anka minn ġkuneti kont nifhem li biex nispjega għalek bniedem xinu, najlek storja dwaru. Għax kif iġib ruħu fizmin artikolajt għalli nifsi għal-fejda sekilna. U meta tajt il-komponiment l-allima miż-żammit li fil-fat kienet għallima l-qalbi ħafna, eventualment. Għati disgur mux inti jiktib ta' dal-komponiment. It's not your work, kitbit l-għek fil-fat. To the fuck. Le, ma t-tilixek. Le, to myself, speċa. Ma konx tajda dak iż-żmien. Le, mux ħafna wara, ġviri li bdejt najd dal-affarijiet. Fil-grade 4 naħseb bdejt najd dal-affarijiet, fil-grade 5, meta kont dammela ma dak tal-ħamrun. Imma xismu għaw, kienem, niftakarni insomma li kienet suspettuża ħafna mill-fat li jena kont tip il-komponent, pero eventualment xorta kont mor tajjeb ħafna fil-grade 3, niftakarni li anka fil-matematika kont mor tajjeb fil-grade 3 li kienet anomalija assoluta li hija. U bat fil-grade 4 kien il-Miss Meli kelli kollha niftakarom. Ma l-ar waħda ta' grade 6 għadik Ġajdu għal-istoria. Il-ġarretta mizgat. Mizgat meta mort il-Parents Day u għal li jisma. Nistajlek ġaħġa. Li ma da, hija dik storja tajba. Nistajdu għa. Najdu għalik. Mela jena, pal-lommiet. L-oħra kien hemm il-Parents Day u mort il-Parents Day. U kont għadni nibda l-Università l-ewwel sena. Għal li important kelmek ftit ta' mux għalek għaraw, speċi ta' għal li għas it-tifel għalinna li minn tixtuħu xsibu li jtħalluħ moħtu u intum missir tuħorġu, tisfnu, tixorbu. Pratikament li kontu Hells Angels, la jena. Insomma, imma għal li xdaqsek imma. Għata xinu, bil-kem konna nħorġu dak iż-żmien. Anyway, nasab inti tajda zbaħ. Le, l-istoria minna ħatijaj kienet li konġ bajt namel il-homework. Dak kien l-inċentif. Li konġ bajt namel il-homework u konġ bajt nivvinta
ħrejjef wara ħrejjef. Li kilulek il-kelb. La, semmek ma konna ġerment li jinsejtu, jew li ħallejtu fil-van, ma nafx. U eventualment spiex ta' tandi bżon gidba, għet nara tiġbor il-pitazz tal-mezz. Ġejja li. U għandi bżon gidba li ħad koprini għal li nafta naqsa t-lecture li jmiss, this is getting ridiculous now. U allura għamilt id-deċidejt, speċa sawart dil-istoria f'moħħi li kif waslet ħdejja. Għattela. U battik piju. Ma bax nibkita, imma vera ħassejta li jastja. Vera ħassejta li tantem minn tal-gidbat stja. Kem jintefel abbużat. Kienet jiexa. Għattela, xtaqt namlu l-homework u jien nisimma ma kienem ħat minn jgħin id-dar biex namlu. What do you mean? La, ħalli għamis. Le, għilmina. Nifemmu, bej li t-nadda fis-sajjar inti u ma jifdallek xin, u bat kun għajjen. U xtaqt nistaqs il-mami jena forsi t-spiegaħi li di ma l-mami. Kienet ċen. Darba minnom imma jaw ħadmet kontrija. Għax darba minnom kelli ħarira deni kataħ. Għana id-lom għand id-deni jessajtfaw li termometru fħal u jgħadu l-istat mur id-dar. Memħat id-daru. Maġon, id-dar memħat. Fuck. Insomma. Anyway, meta fil-perenzi għalt li għax Jon għallinna u xinu. And then you were found out, insomma. Apparti li ħafna minn daw il-ġrajiet jena ħattom minn dak il-ktib ċelebri tijak il-Haralambus and Holborn jew xin madonna kien. Holborn. Haralambus. Haralambus. L-ispeċ inti konti studja social work. U intu konti Sociology dak. Kontu t-tkelmu, għad nismakom t-tkelmu intu għendru għek fuq spiex ta' kif delinkwent jiġi soċjalizzat. U delinkwent jiġi soċjalizzat għax kollu trobbija fej il-ġenituri ma jgħatux kasu. Minn f'moħħet nibni dil-istoria. Jalla kemm istoria. Kemm inta seġerat minn dejjem. Ġrat kienet kera għajdlek. U bħadġrat ta' Grace Borch, Grace Borch. Oh my God. Edin id-dar, dak iż-żmien ma kellniex mobiles, u ċempel telefon tad-dar. Taqbdu inti jew naqbdu jien? Ma qas niftakar. Qabdu xaħat minna insomma. Hello mill-egzotika u hekk. Jiena fuck. Egzotik ta' taslima. L-egzotik ta' taslima. Qed jirriżultana li t-tifel tiegħek sera ammont sostanzjali ta' CDs. Jimporta jiġi għaw u tiġu għaw ħatkelmuna għax inkella ħekonna nibatu l-pulizija. Ovvijament għax jinkont fucking id-dib tal-bliħ bdejt namilla. Mux vera. Mux vera. Vera da kasta frame up. Jina bdejt nemnu għax. Kelli 12. Tant kien konvinċenti jistra mandina. Għattela ma importax, għattela jena mandi xiex naħbi. Again, I went fucking Konrad Mizzi. Għalek nifmu ta' naħseb jina l-Konrad Mizzi, għalek mal-ewel, l-ewel darba li rajtu, libba kemm minn tajjeb bro, imma jien naħxik. U mort, insomma, u niftakarna naslu ħdej il-ferizek ta' slima, għattela Għattela nizilni. Għammur nipparkja. Għattela nizilni. U niltaqa miegħek fl-uffiċċju. Għattela mur nipparkja xawek ta' slima taf li diffiċli u hekk u għammur neħlisa, insomma, għalla t-nizzilni, men, ma nafx kif kont taf dani, jena. Iżda, nizziltni, tlajt spara għaz dawn fl-uffiċċju ta' Grace Borch. Isma, jien għandi dasidi, għada nġibomlok, ninsew kollox, ħalli, insomma, ussa kem jiena għetin tidħol ommi, insomma, u ma apparti jiena kienem ġviri kienem xebba tfal. Kienem ħafna tfal. Ma kienem xaħat li kien kiexifna kolla, nsejt minn kien. Naf li kienem xaħat li kien speċa dak iż-żmien biex tisaq CDs ma kienx daqshekk komplikata. Kena mwet għamil play bargain, bazzikament. Imma dak iż-żmien kull ma konti tagħmel tmur. Tiftaħ is-CD?
tiftaħ is-CD, jew le kien hemm minnhom li l-istiker mela kien hemm evoluzzjoni tas-sigurtà tas-CDs. Mela, l-ewwel kien hemm minnhom li kienu is-CD u fuq is-CD jkollok l-istiker tal-barcode u jekk tgħaddim il-barcode iddoq. Imma mbagħad inti kull ma trid tmur tagħmel tidħol fit-toilet, titfa' CDs fil-qalziet, tidħol fit-toilet, neħħi l-istiker, terġa' titfaħħom fil-qalziet u toħroġ barra ħadd ma jinduna. Imma mbagħad għamlu upgrade kienu għamlu dik isu l-exoskeleton u jitfgħu l-istiker taħt u hekk. Għal kol toħtu turnavit miegħek, għal kien tagħti magħhom. U tagħmel frakas, imma niftakar kien hemm xi ħadd li ma kienx jisraq u darba ddeċida li jrid juri kemm hu kapaċi jisraq. Whistleblower speċi. Le, diet speċ ta' juri kemm hu king. U saraq balla CDs daqqa speċ ta' da. Oh my goodness. Tejt min kien. Insomma, u kixifna kollha. Tara, il-problema kienet. Ħajja ċitanti, għajdi. Kbira, li jien kont qed nistudja social work. Allura ma rrid nara kif se nikkoreġik biex titgħallem. U x'kienet l-istrateġija tiegħek? Kienet, I mean, it wasn't about me, it was about you. Konni ġilet mal-papa, ara għajtinna wiċċna l-art u. Sija, kien jgħid? Aha, dak it-tip. Jien bil-kemm niftakru jgħid mi għajed papa. Le, kien jgħajja. Kien jgħajed? Ej. Darba niftakru, meta battuni niskar tal-iskola? Dik ukoll, rate koħtok u għandek. Mhux oħti xi ħabiba toħti ma nafx minn kienet insellilha minnaw. Dak għamilna karriera jien u għandna mhux se nsemmih ma kont kien il-favorit tiegħek. Ma setax eċempel id-dar kont taqtalu. Kon ġejt bit-treksu, mhux semmi. Kon ġejt bit-treksu dikinhar. Ġieli ġejt bit-treksu, tu kont tgħid li għax kien l-pip l-aħħar, ma mbagħad dikinhar. Xumbat inti biż-żmien tiżviluppa konfidenza żejda. Aħna konna mmorru biex jiġi għalija ta' parsi jiġi għalija l-van, ninżel il-pjazza, naqbad il-65 għal taslima, bat mor taslima, which really more nisir u CDs. Ma nafx bejni tħaqin, ġviri. Kelli 12 row. Inti tafu t-tifel tijaj, timmaġna l-David jgħamil daw l-affarijiet. Mela, kux tameli. Fil-microwave jorqot il-lejla. U dal-ostra, insomma, u kolla morna labu l-basketball, għax kont nħobta ħafna l-basketball, għalaqas kont serju ħafna fuq il-basketball. Kont vera, ġviri, kont diligenti ħafna, kont pratika konna mela kolla, u tant kellim ħabba kbira l-basketball flok l-iskola kont minna bil-basketball il-Furjana. Darba t-nejt lieta, un bad darba minnom ġejt l-ura d-dar. U dejjem meta niġu l-ura d-dar kont taħsduni. Rak xaħġa fuq tal-linja. Rak xaħat. Mux hekk, xumbat konna niġu careless. Rak xaħat. Għax il-ground tal-Furjana ħadd ma kien jara kemmek spiex ta' dak iż-żmien kien terġa' aktar wara bil-parking ma kienx hemm kien hemm ground tal-futbol kien vera il-belt ma kienx li kienet dak iż-żmien. Mela inti saqsejtni kif rabbejda il-ħajja ma' Jon Mallia żgħir. Dal-ġrajiet. Għajlek u ġeħta ras. U ġeħta ras kienet jew kienet hekk. Every Monday kważi. Give and take a few. Kont inkuħdi l-uffiċi tal-ħedda xi jgħidu li jaftit ħankellmek. L-ikbar waħda kbira. Tita' ferralek għaw temma. Ija ta' Ejja. Jġobni. Waġbok ix-xogħol. Tajjeb. It's nice and sweet. Tajjeb. Palibnek. Not really. But darba minna Father Lewis tiftakru. Brother Lewis kien hello, brother Kien Lewis. hello. Ħafna hello. L-unika wieħed li kien irnexxielu jasal hemm jgħidlek. Hello ħafna kien. Għalfej għedin l-ikbar waħda x'kienet l-ikbar waħda. Tal-washer. Tal-kondom. Għedin l-sar tal-kondom. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Darba kelli l-birthday insomma u ħabiba tiegħi biex titmejjel tatni kard mimlija kondoms kulluriti ġvir għas kienu naħseb tajbin anyway. U da ħawieħed Damenu. Int. Jibnek l-aziz. Int. Ħat wieħed u mortant Father Lewis għatlu għara sibt fit-toilet.
Mungkin hemm xi build-up, I don't know. Eżatt, le, How it kellna happened hemmhekk l-iskola. Alla jaħfir Jina li għalli Father Lewis, Brother Brother Lewis, at night. Għalli ġiġu għannu għarini dan għalli natlu dak naħseb washer għalli hem, miskin ma kienx jaf xinu. Għalli, u għatlu mur tiħil handyman, għax probabli dak washer, inti għatlu Ivan dikunu, ma nafx. Le, jena tajtulu fideħ. Tajtulu fideħ. Le, u sejjaħ l-handyman, għax. Miskin, Brother Dik Lewis. vera stupidaġi, naġi, l-ewel garajtu l-dak miskin. Għattilabu l-iskola, fil-klassi. Tiftakru kellna dak l-għallim Mr. Bonello. Konna vera tannik miegħu. Il-Malti kien jalla. Dak snin wara kontrajtu l-Università, mort poġġejt It was a miegħu. good soul ukoll. U tlabtu miskin. skuża, tlabtu jaħfir li u kien vera ċil fuq għal-affari, spiex ta' għalli u l-entom mux ta' affarijiet ta' tfal u għek ma konna nġennu għada kien jitlaq mill-klassi Jikbi. jibki u għek. Kien kas ċar ta' bullying kollettiv, spiex ta' fasna qalbi meta nasifu. Not to be proud of. Kan kien diffiċli li ħatom waħda daw l-affarijiet. ħafna, it was heavy, heavy. B'daw l-affarijiet tijak u xol kien jibet, ma kienx xol faċli tijak, għallra rrit neddila bid-dar u neddila bix-xol. U għaparti li d-dar kellek xebani U soħra. parti li d-dar kelli l-Julian, il-Noel, I mean, għalli Noel, she helped a lot, she didn't have any problems, you know. Imma Julian u kol kellu tijaw fi, kien imare. Ġu kien fuq tijaw kolum. Hemm affarijiet li tagħmlhom differenti kieku. Illum, il-ġurnata tħares lura. Li naċċetta ħafna nies ġodari le, ma jena xi kultant jiddispjaċini forsi I taught you to be dilek l-loħta kek ta' tu iżjed mill-li suppost. Għarri t-kelmek fuq il-paga ġu bil-ħaq. Tamma dwar, konfirm. Ma jina altruist ħafna. Din natura tiegħi altruista. U xi kultant tikwitani li jina I was part of it. Pero jina ġifri jina meta nqis kollox l-altruizmu tiegħi joġobni. Pero diskriminatorju ħafna bil-altruizmu tiegħi. Ġifri jina ntik ċans. All right. Jekk taħxi ċans, jaf intik it-tieni ċans da second seek. Ninsik, ġviri. Imma, għax anka hemm opportunity costu. Fis-sens ta' jekk qed inkun altruist miegħek, jiġifieri m'għandix l-enerġija u r-riżorsi u l-ħin biex inkun altruist ma' ħadd ieħor li forsi jixraqlu iktar li nkun altruist miegħu. Le, mhux hekk, hawn nies li tinvesti fihom u jwardu. Mbagħad nies li tinvesti fihom u jaħlu l Nies, imma inti m'għandekx kontroll fuq in-nies. Eżatt, għalhekk inti fil-każ tiegħi. tkun discriminatory. Eżatt, diskrimina. Anka ma tal-ħin u hekk ġifieri. And you have to be strong enough to li tinduna u li put a stop to it, meta jkun. Il-meditazzjoni ta' dik, tal-tatiħin li kien nifsek li U jena għajt, tikkontempla. jekk huma ma jisħux ikunu għek, jena musan istħin, għajdom, isma, hoj, daqsek. Eżatt. Ġifieri mhux daqshekk problema tal-altruizmu. Għax anka Iva u le, ma insomma, xi kultant naħseb, you can be too giving, ma nafx. Tħossni to giving, Julian. too trusting. Too trusting. Per eżempju. Imma fl-istessin il-fat li Le, tkun tafda ħafna toffrilek l-opportunità li tibni ħafna relazzjonijiet li they stand the test of time, li jkunu Ma tista sinċira. tweġġaw koll. Ma mux kollox tista' tweġġa, speċa diment li inti irbat qalbek ma' xi ħaġa, tista' tkun ħbiberija, tista' tkun tista' tkun li tkun. Dejjem għandek jekk inti interessak ħafna minna l-affari
u jalla jkollok ħajja fejn inti tinteressa li inti tagħmel ħafna affarijiet jew tiltaqa' ma' ħafna nies li ġenwinament jinteressawk u li interessak li tkompli tkabbar dik ir-relazzjoni. Ovvjament impliċitu f'dak kollu li tista' titlef dak kollu li jinteressak minnu u għal daqstan biex tweġġa. Imma ir-riskju għalija l-benefiċċju huwa ħafna ikbar mill-riskju. Imma again, ġifieri tkun diskriminatorju, ġifieri jiena nħobb narani, speċa meta nkun qed ngħin lin-nies helping wounded lions, per case in point, Mason, kellu passat, kellu problemi tiegħu, biex ta' kien tifelli forsi ma kienx fuq l-aqwa modija, però llum il-ġurnata naf minn nis rib tiegħu, minn nis li jimpjegawh, minn kif ikellimni, minn fatt li jibgħat li l-messaġġi fil-5:09 filgħodu x'ikun fit-triq lejn ix-xogħol, mill fatt li jibgħat li fit-8 ta' bil-lejl li issa spiċċa xogħol, meta nċempillu jistama' jiena x'għadu kif vera impenja ruħu, mela dak ma ngħinux. Mela ma ngħinux. Kif nista'. Li hemm ħafna sodisfazzjon, millux ċempilli Solomon, pereżempju, mill-Amerika. And you're my second mom. Hemm sodisfazzjon kbir, ma mbagħad hemm oħrajn li jweġġawk at the end. Fem? U forsi ma tkunx daqshekk ċara. Fil-bidu forsi stajt ninduna li ħanweġġa. Taf kif? And I should have stopped it and nibbed it in the bud. Ma you keep going, hoping. Lejna oġġettiv ħafna, ġifieri jiena naqta malaj l-wejza jaf kif nebda nxom nofs ħil li ħatibda jew taħlil il-ħin jew mhux tkun interament sinċir, bum, niġbed il-plug, that's it. Taf għalfej? Għax għandi biżejjed bullshit ma xiex niddilja bit-tfal tiegħi. Biex ta' you waste your time, you have other stuff to do. Għalfej, biex naf li rrit nimpenja ruħi għal mat-tfal u mal-mara u rrit nżom l-armonija domestika u l-affarijiet. Biex ta' id-nies ta' madwari irdu jkunu ta' sosten għalija, mux ta' xkil. Biex dik is-somma li għabilt u għal-muni namela tfal ġviri. Il-ċips. Il-ċipsa, tijaj. In-air li konvinċiet ninġibila z-żewġ tifnik. No. Għala le. Le. Tajbin, ma jikbru. U sajjaru. Għandhom. Le, għaparti ċajt. Ma taf mi fej bdiet, dik ma ta' konna ħodha l-iskola, konna nifqu, kienu konna mġardina. Le, kienu konna żewġ tifnik. U kontu waqqafa qoddima konna namlu xina perenjalment tard l-iskola bit-tifla naħseb taf. Fil-fat meta kontum sifrin, kif ġit fil-ħin it-tifla l-lum? Tissaqsi? Lebz. Allora ħana samdi, issa jabduni minna u dimma siex nibqa namela. Mela dak, meta it-tifla jena d-dejjem wassala tard. Imma, jena wassala naslu tard għax per eżempju nifqu ximkien u per eżempju naraw l-eruq ta' siġra diħlin fl-art. U nagħmel xi kwarta nkellima fuq kif taħdem is-siġra u kif jaħdem x'inhu l-klorofil u kif taħdem il-fotosintesi. U bagħad ninduna aħna suppost nofsija ilu qegħdin l-iskola. U kif naslu l-iskola ituk dan ir-reġistru. Biex tiffirma li wasal tard, u jien kull jum nifirma li wasal tard. U fuq dan il-reġistru. They haven't called you yet. No, and this is why. Għax fuq il-reġistru, niktbilhom per eżempju affar. Inti suppost tikteb ismek, isem it-tifla, le, il-data, il-ħin, isem u kunjom it-tifla, il-klassi, u da sew tifirma. Allora nisem, nikteb id-data, il-ħin, jew il-ħin u d-data, un bat isem it-tifla per eżempju Anna Karenina. Serjeta? Jew DJ Tiesto. Jew Armin van Buren. Class 1 point. They find it funny. Le, ma jafux, ma femux. U nasib ħadd ma jagħti kazu dal-reġistru fil-verità. Ma millum il-qurdim nasib nagħtik hemm morru lura. Qed nimmaġnek isu xi xena minn CSI jekk il-headmistress mela dak kien sejjer numri tilajn quddiem.
Joħroġ l-episodju jaddu għalija tal-SAG, tal-arju. Imma xorta, fil-sens li jienu għaddejbija sal-iskola, inkunet nallima ħafna affarijiet iktar u l-ħar darba per bħabadnija fuq il-tectonic plates. Issa li naqra tifla ta' 6. Ma issa taf xinu ma, jew taf xinu l-utilità per eżempju tal-iswar tal-belt. Darba minnom saqsidni, Anna, you know what a frog, metamorphic something. Anthropomorphic, ma. Anthropomorphic. Dak, insomma. Papa told me, and then I called you. Min jaf xinu anthropomorphic frog? Anthropomorphic frog. Xinu? Is-sura ta' bniedem, eżatt. Ġifiri, 1, 2, 3, 4. Xi 10% tal-kamra kienu jafu xi ħaġa li t-tifla ta' 6 diġà taf, inti tal-imta ta' 67. It's always good to learn. Eżatt, ġifiri, antropomorfik ġifiri, kwalunkwe ħlejqa li inti tara fil-cartoons li tuwa karatteristiċi ta' bniedem. U konet naraw xi kartunek għat leħe, dak jgħidulu anthropomorphic tiger, per eżempju. U għallim ta' xini fil-sens, meta t-nwassal tar tal-iskola. Għetti tal-lam ħafnik ta' Għetti tal-lam ħafnik. So, u għahda mill-ġiriet kienet li kon t-nwaqqa u daw il-fnik. Xiex kien jisonu l-fnik, wet gris, wet. U għamilna ħafna ħbib ma daw il-fnik, kienu Halloween, kienet kontet nara tuħugust. U xie għabbat l-axar mill-axar għanna teddy bear. U għacċettajt li jidla jmur id-dar ġdida fej għanna naqra ta' ġardina jkollna żewġ tifnik. Għalfejle, kontratnik? Le, għanzi, nħobbom. Ma jrid ikollok il-ħina li għam u kol, xorta. Per eżempju, jek jidbru l-għam il-tit li huma prona li għom, you have to take them to the vet biex jissini. Toqgħod attenta. Xi tittamillhom? Ħodhom għand Marku jtihom daqqa grinder. Speċi ta' Sitta għant il-vet toqgħod tistenna wara n-nies sakemm mislilek. Li mhux tajjeb għalik, jew għal-Marija. Le, jien vera m'għandix sabar għal dawn l-affarijiet. Għalija tajbin, għażin għamela. Eżatt, inti tkun tista' tmur, nista' nraġel. Min tasli ma n-mosta ma nafx. U l-annimali tħobbu minn. Jaħasra annimali. Imma jiena qed ngħidlek l-affarijiet li jista' jkunu. Qed ħejni, jisak daw it-tfal meta jgħidu li ħanġibet, imma tafx ġifieri pet toħorġ. Aħjar qattus. Għalfej aħjar qattus. Mustrafeti unatatis minn egoisti, jibbulu ma kullum kien. Le, dejdu. Fil-fatt inti stess, s-sufeħe. Inti stessat li d-dar għandek qtatis u mqasti x-xomma li għandek qtatis. Inti x-xomma bajt. Meta jgħullu li fuq il-basket. Mux vera. Liter normalment. Normalment. Eżatt, imma mbagħad dik id-darba li tkun sejjer appuntament mal-main sponsor riħa ta' Meta da? Pise. Le, jena meta kon noqgħod ta' majsi kienet. Għalla tkun għadek kif sraqta għanna. Buġibija, kien hemm grumpy. Kien hu pjamela. Għax inti kont toqgħod mommi għamil tabta toqgħod. Mhux hekk, jiena mort noqgħod il-qawra, 2 bedroom, żgħir il-post għax kont sejra lija waħdi u għad deċidejt inbiddel ħajti. Mbagħad abbejt. Tagħha. Bat li dal-post żgħir żgur biex jiġi ħadd ma jiġi qod miegħi. Ġiet Abigail, il-Wejza u 3 klib. U għabbejt. Kif għadijek? Kif inu il-courting period? Le, ma san diskuti ħaw. Skemmu tifel, mux tifel. Vera. He's a very kind man. He's a very kind man. Xikultant too kind. Inti tinkwieta fuq ħaddieħor li jkun too kind. U jiena too kind. Ma sibx li inti too kind. Minix. Għara, jena dejjem istek. Speċa jena naf nies li huma
Insom, tappellalhom dil-arketipa tal-martri. Taf kif? Inti verament xek. Għaw min jieħu gost, jħossu makus u jaħasra. U sabaħla, inti m'għandekx din. Inti sempliċement tħobtejn, però fl-istess ħin naraħ pjuttost mara b'saħħtek. Yes. Tossok mara b'saħħtek. Sewa. Iġifieri, u dak li joġobni fik, sewa, li hemm dan il-bilanċ bejn it-tjubija u it-soda. Biex, na? Jien naħseb intu ħadha minn għandha that you both hate the bullshit. Yes. Naħseb li id-dejquna l-istess affarijiet fil-verità. Paroli żejda jdejquni ħafna. Retoriċi iktar u iktar. You know. Mandiċ post għal-jom. Daw li għam better than thou, holier than thou, jdejquni ħafna. No, some people might think that you think you're holier than thou. No, I'm not holier than thou, anzi. But some people, dita holier than thou, hijacked, dak il-terminu. Għax, biex kultant, meta nitkellem fuq l-affarijiet li kultant nitkellem, nisi provaw jittimbrawk ta' moralist. Xieġviri għalik holier than thou? Minu holier than thou? Naħjar minn kaxina qalbi tajba u għaxina hekk. Imma inti aħjar minn uħud, speċa jek inti tkun qalbek tajba oġġettivament. Jena jek nix aħjar minn ħattijħor, I do my own thing and I don't care about the other stuff kif. Inti dejqu kidnis li speċa jużaw l-emil taħħom biex jħossuhom, mux jħossuhom, juruk li u maħjar minnek. U tittaqa ħafna maħħom dawn nies fil-ħajja. Specialment bekk tkun taħdem. Għajdilna, dwarum dan nis. Asnaf. Tajb il-port. ħafna. Ma daqsek xorta. ħafna. Nisma għalli mistoqsija preparata fakit ħansaqsijek. Intajt li l-altruwiżmu huwa għat egoist. Mikke, intajt li l-altruwiżmu huwa għat egoist. Ija, daru kontrija darbatta fuq il-radio, ċiġiri tamel fostering, ġivi egoist, ma femmunix rrit najt bija. La tatik pjaċir il-ħagġa tamela għax tiħu għod. Mux hu għost, għax ittik xaħġa l-ura. Xittik l-ura altruwiżmu? Sodisfazzjon, let's say fostering, per esempio, sodisfazzjon li jettara persuna tintegra, tikber, sib l-opportunitajiet tagħha li inti parti minn ħajtu jew ħajjita li ħat ispiċċa l-qoddim. Għatitini dak is-sodisfazzjon. Meta dak is-sodisfazzjon jieqaf, inti ħat jieqaf. Fil-fostering, per eżempju, u jispiċċa l-placement, għax ma jibqax jitik dak is-sodisfazzjon. Ma kien hemm momenti f'għalik fej sodisfazzjon kien spiċċa u kienet. Kellek tuqqaf fil-fostering. Ma waqqafx. Xorta kellek għanijiet ikbar naħseb. Le, kien hemm meta waqqaft. Ma kien hemm momenti pereżempju fejn id-dar ma' Julian kienu vera diffiċli l-affarijiet. Ejja, waqqaftu ta' 18. Kont waqqaftu Julian? Ejja, 3 months before 18. Naftakar di. No, ma tafix. U kien ġiġu nrolli ħafna. Kollox maħna għadu Julian. Le, kien temporanja. Kien tella ftit. Umbat, reġaġi and he understood what I wanted and tafif. What I would have liked. U jisu kiber u realizzata u koll. U from then, umbat, wara li waqqaft il-placement u reġaġi, I mean, things improved a lot. Isma ma tlix xinu għalik barra rebħid. Li barra rebħid u għalik. Momenti jek fejat il-lustja kem jena nkonta. Kem il-xol tijaj kollu li tfajt f'daw nis jow f'da innaf li graduajt, għanna fil-mat nitfaw, li graduajt mill-Università. Wieħed mill-ikbar suċessi ta' ħajti u li waqaft impejjeb temmen. Nemmen hija ma.
kontet nesaq li ħan nispiċċa xogħol u nkun bil-pensjoni u kont nonfoq ma tal-mistħija. Naħseb xi 300 euro fi xahar fuq is-sigaretti. Għax kont npejb 2 pakketti kuljum plus kont nibda t-tielet pakkett. U waħda mir-raġunijiet kienet li kif se nkampa bil-pensjoni biex nħossib ta' tessew, mux nitmaħħom bis, jek ikollhom xi ħaġa l-vet u għalkemm għandi vet vera ħelu li he's very caring as well. Anyway, u għat forsi kif se nkampa bil-pensjoni u s-sena għażel li jekk xeqtates jew s-sigaretti. So I chose to stop cigarettes u għax tatas nħobbhom ħafna. Tista' tpejbel taħdes hekk. Umbatat forsi il-karma tippremjani u kolli xi baby fil-familja. U ġiet tof. Inti xtaqt li tkun nanna? Ma tafx. Xtaqt li tkun nanna? Le, naf li kien aħbar li l-qajt. Nikpi u nitħad, tiftakar? Pozitivament ħafna. U Toftof hija tifla speċjali daqs kemm naħsbu. Jo tifla tagħna. No, she's brava ħafna. Affectionate. Għandha ħafna gratitudni fis-sens Għandha ħafna. Thanks u work. Yes. Cool. X'għamilt biex tagħti sigaretti ma? Ok, kellek speċa dal-inċentiv. Tidaj, all right. Kont imsifer inti l-Ingilterra, niftakar u psychologically bdejt nipprepara li nifsi rrit naqtaħħom. Bis-serjetà għax kun hemm fażijiet meta rrit naqtaħħom. U biex taqta' 50 cigarettes a day. Kera, Mbagħad iddeċidejt niġi narak f'Ġenwari kien. U għad issa dik il-ġimgħa nibda naqashom ħafna. Kont impej forsi 4 a day, meta kont imsifra, u mbagħad fuq l-ajruplan għaddaqshekk issa. U batejt ħafna, kont noħlom li qed impejjeb, u nqum nikbi għax ġerġajt pejjeb. Dik normali, ġifieri. U għadni sissa ġifieri għabtit ta' sigarett. Għalkemm għaddew naħseb 9 years naħseb. Kera, l-addiction kera. U għahna għanna pjuttost addictive personalities. Yeah, that is the problem. Person għannu kien alkoholiku. Yeah. U issa għandek addictions? Għandek addictions issa? Ma nafx. Nikol. Tikol għafna. Nikwieta nafu I know, anka jena. Tista' tifetana. Anka jena. Imma għat nħosni bħal meta kelli sigaretti u I had to give up, ġviri. I mean, ris għalem biex nbiddel nerġa. Ok. Mela, tlaqna l-parti di għajdura fil-qosor miġuba minn Sanja, xisma xdarba. Sanja tal-dik, tal-floating. Tal-floating, hobbu flotation tank. Flotation tank? Xieġri? Flotation tank, jissa hija u najlek u tara. Għalik nifsek, ma nafx kem, inti stravera bnied ma xettika, ma ħamurat il-terapista, zubbet murat il-terapista, ma għattam il-meditation, zubbet meditation. Il-problema tana ja social works are doers, not thinkers, I mean ek. But you need both, mate. You need, ovvja, u ħatamel l-affarijiet beħsib. Muxek. Social work imma mux that sitting down for an hour talking. Inti jurtawk l-akademiċi, kif jurtaw lili. Kultant, le, ċertu akademiċi, le, sekonda, ħani kwalifika dik l-istarija ma' akademiċi li jagħmlu ħafna xogħol siwi u vera jimpjanjaw ruhom u mad. Però darba minnhom pereżempju kont qiegħed appuntament, kont qiegħed id-dar ta' xi ħadd insomma. U nsertajt insomma laqa ta' bejn 5 akademiċi li jridu jorganizzaw dal-avveniment super sempliċi li jekk inti ħilla del biex torganizzah 5 minuti oħra tajli lest. U għamilna għala 6 sijat daw għadhom qed jiddiskutu min ħajt ċempel l-venue biex jgħidlu xiex. U fl-aħħar għattilhom isma' men fl-ixkun vodka għandkom għax jiena ġbajt. U telqok il-barra? Le, sempliċement skirt.
Minn hemmhekk il-qudiem kienet esperjenza sabiħa. Le, kien hemm ħafna akademiċi li tallimt ħafna minn għandhom. Le, l-għem hemm ħafna akademiċi fiha. Inti idejek min dum jitteorizza, ħafna ta' minna ma' riċerka biex insib riċerka oħra rrid nagħmel dik id-dejja. Ma jħobb nisma' nħobb nitħaddet ma' nies li forsi huma kważi purament akademiċi għax jiena mbagħad nħobb nimplementa ħafna taf kif jiena. Aha, fil-fatt inti mhux iddejjaqni insomma. Nurtaki li. Turtani, meta ngħid xi ħaġa u tipprova you delve into Mhux it. nipprova. My goodness, għatlek kelma jiena hekk. Għazan. My goodness. But what was that about the unexamined life not being worthwhile? Who said that? Socrates? Le, neħx ħafna b'dak il-kredu, speċa kważi kollox meta t-esploraħ nar iktar fil-font, jitik ħafna iktar soddisfazzjoni bieċir. Mela fil-qosor, mġib minn Sanja, flotation tank, issa morru namluħ qabel ma tispiċċa s-sena. Ok. Mbagħad għajdli jekk moħħok jiġi spare parts. Jistlodis. Yes. Min għala dik ta' the unexamined life, Socrates, u x'kienet eżatt An unexamined life is not worth living. Not worth living, u hija not worthwhile, not worth living. Very hard. Dak probably translation tal Ifhem, hemm ħafna nies jgħidu ħafna affarijiet. Motherfucking Socrates. Mhux eżattament Nies. Joseph Muscat. Well, Għax sajt fuq Joseph Muscat, u s-sedem Joseph Muscat. Jħelmijak. Dak kif ma tfetċax ullum? Kellu l-kawza ta' ximsifer għandukum. Imsifer? Għandukum, ma naf. Ma sejt nidħol fija. Botox holiday. Mela. What? Dak kien Prim Ministru ta' let's fucking. Oh my God. Forsi għat t-trejnja. Tagħha, Jon. Ok, mela, niftakar tħobb il-parti ċajt. Niftakar tħobb il-Gladys Knight. And the Pips. And the Pips. Kantalna bieċa. Ma kont se ngħidlek. Nibdajjena. Take the ribbon from your hair. Take it loose and let it fall. Daqsek. Umbat l-oħra ta' Georgia. Limma waħda ta' Georgia. Oh, he's leaving on the midnight. Night train to Georgia. Oh, yes, he's leaving. Yes, he is. Għadatik buzz il-mużika. Ija. X'tisma? Għalli. Motown ġeneralment. Għalek tisma Motown? Maybe. Li Motown ta' 70s. 60s u 70s. 60s u 70s, un bat lejtis u għana sormom. Hemm dokumentarju. Searching for Sugar Man. Ek jismu? Searching for Sugar Man? Yes, am I correct? Searching for Sugar Man. No. U taf biħda dokumentarju? La. Bħantik sinopsis ħafifa. Bas għan din l-istoria ta' dan il-bnidem li kien firmat mal-Motown, li kien għamel żewġ albums mal-Motown li fallewlu, kien mill-Kanada, jew minn Detroit. Iswed kien ukoll. Ħadd ma jafeżax, naħseb iswed kien, le? Abjad kien, abjad ma. Isu Messikan. Motown. Motown ġeneralment. Kien da ġifieri kien jaħdem fil-kostruzzjoni, kellu ħajja vera ibsa. Li ma South African Culture Phenomenon hija il-fenomenu li jumbat sar, ħan nispjegalek. Mela da bażikament nieda żewġ albums mal-Motown u fallewlu. Safejja fu u kellu ħajja vera jibsa. Sa frattant l-albums tiegħu kienu qed isiru verament popolari. Minn artisti oħrajn? Le, fi South Africa, kif urjetni għadem. Kien il-ħabta meta il-raġel iswed kienet jiġġieled kontra l-apartheid. U l-kanzunetti tiegħu kienu l-innijiet li kienu jkantaw biex joħorġu jipprotestaw, eċetera. U kien hemm ħafna leġendi li dal-Ostra Sugarman kien pereżempju kien hemm min jgħid li
darba ħarġ fuq il-palk u nħasel bil-petrol u tan-nar li l-nifsu. Jew kien hemm min jgħid li kien ħarġ fuq il-palk, tefa' shotgun ġol u sploda moħħu. Ma fil-verità da kienet jgħix ħajja miżera jaħdem fil-kostruzzjoni. Fl-istess ħin il-Motown kienu jafu li qed ibbijaw il-miljuni South Africa u li l-um għet jgħidu xejn. U How did he find out? Mbagħad eventwalment kien hemm xi ħadd mis-South Africa li skopra li isma' aħna qed nisimgħu li għandna da Sugarman jeżisti, kif jista' jkun jeżisti, speċjali jom kien leġenda vera kbira. Tifhem kien Mitsu. kellu din il-leġenda metafizika, speċna. U minn hemm bdiet it-tfittxija għal dal-ostra Sugarman. U da meskin, da kien doq kien vera stramp, u ma barra da kien it-tip li mur ġobar u juqot idoq u flok jħares lej l-udjenza jħares lej il-kantuniera u juqot idoq. U l-konċerti għamlu ma kienx 100% kalibrat. Mbagħad eventualment sabuħ u da għanna ta' xi 70 sena ħaduh is-South Africa u beda jdoqilhom u għanna mijiet ta' eluf li nizlu fil-ġiri stadium wara stadium wara stadium u tara, u speċa meta saqsuħ da l-ostra CEO tal-Motown vera ħareġ ta' ġifiri villan besqa. U fl-istessin speċa saqsuħ speċa mandekx sentiment tal-fat li inti suppost miljonarju għamilt ħajja ta' superstar u għex ħajtek ta' għallom, ble, ma laqwa sali sibt l-udjenza tijaj. U kien għal kollox biex ta' fil-paċi mal-fat li għex ħajja diffiċli. Nasib u koll nasib kien sabiħ. Kifat l-ekina, at the time, probably kien. Ma da kellu 70 sena, ġvida, 70 sena. At the time, tkun tweġġak il-ħagġa u għek, imma jaddi żmien, but you come to terms with what has happened. Pal meta kont tifla jiena. Came to terms with it. Ma dax 69 sena. Ija. Jaqla ġo fih. Ma nafx kien kellu, kemm kellu. U mbagħad interessanti ħafna li bin għamil id-dokumentarju minn għalija rebaħ l-Oscar. Rebaħ l-Oscar, ċekki minn għalija rebaħ l-Oscar, u mbagħad mar biex jagħmel feature film. U tant saba diffiċli, tant ġi frustrat, tant ma setax isib kif se jaqqat dil-ostra storja li talla. Talla. On another note, le ma biex il-nis jifmu kammu jibes li tikteb feature film. Anyway, nħobb il-Motown. Il-film rebaħ BAFTA Award for Best Documentary u Academy Award for Best Documentary Feature. Eżatt. L-Oscar u l-BAFTA, ġifiri l-ola zewċ onuri li tistaġibu ma' miet ta' 36. Talla ta' 36, u. Director, dead at 36, emmek, ma' ġajden mek l-ewel wahda, l-ewel. Taw, kem taf daw affarijiet inta? Għax affarijiet interessan. Ija, ma taqra ħafna, what? Ma tafx li naqra ħafna, Franzi. Ija, ma marrelli ekket taqra ktib mod, ek taqra daw, kollox naqra. Jiena nħoss li l-ewel isu 16 sena ta' ħajti kienu l-ikbar ħela ta' ħin. Tejtom. Ma nasib anka sa' kem kelli jisu 18-20. Għax unbat anka meta bdejt il-ħajja delinkwenti u koll u koll, mux għax ta' kon naqra, imma mek bdejt nitgħallem xi affarijiet u bdejt nirraġuna, bdejt norjenta naqru ħispeċta fil-dinja. Zulu Nation kem kellek żmien? U le ma Zulu Nation kienet ma kella l-ebda. Mux negattiva, dan. Eżatt, xejra negattiva. Li, anzi, għax mek bdejtu filosofi u affarijiet. Nasib ta' 28, xaġek. 28 kien, no. Mela, kont. Għarri, meta mot l-Ingilterra, kelli 27, iġi 26. Mela. Għalek tisma l-mużika? Ija, għatlek. Dal-axar rajt il-film ta' Aretha Franklin. U wara li rajtu nsom għadna nisimaw għonik bin, nsom soltu. Għalfejt ibki?
I say they move me a lot, these songs. Okay. Ma, mistoqsija numru 2. X'tixtieq għat-tfal kollha tiegħek? Diffiċli għani. Wiesa. Nixtieqhom suċċess kbir. X'inhu suċċess imma? Suċċess suġġettiv. Nkun retorika, li għatlek nawodhom. Nkun retorika, li jixtiequ qalbhom. Li, I mean, I hope there is success in their work. That they ma jkollhom ħafna diżappunti. U jilħu l-għaniet li jixtiequ jilħu u jixraqilhom. Alright. Okay. Taf, New Year's resolution għandek? Le, forsi li kell. Forsi li kell, x'trid tagħmel bi kell? Nbiddel u ftit. Ma menni ma jgħinix, It-sokkor ħobbu għedak. Id-donuts. U inti xa tagħmel imma? Le, ħanerġa' nipprova nikol sura. Suppost Francis Mallia taf li jirresponsabbli għal-ġir tagħha u mhux ma tistax eżatt titfa' ħtija fuq. Naf. Thank you. Dak l-anġlu. Jina ommok ta' mhux it-tifla tiegħek. Ma kultant. Tajjeb. Għadli, id-viddik tagħmel. Isma' tix tagħmel fit-vitu magħna? X'inhu? Il-fit-fit. Fid-vidu. Fit-fit, ħanamlu. Sirta żina ġoni. Eżatt, għalhekk għandek tagħmel il-fit-fit. Il-fit-fit ħanamlu dan il-proċess ta' 12 il-ġimgħa, jagħmluh il-Brown's Pharmacy fej tibda billi jagħmlu lek il-testijiet tad-dem, jagħmlu lek body composition test, eċetera, eċetera, u tagħmel 12 il-ġimgħa jtuk dieta tiegħek, jtuk Exercise. Eżatt. Mbagħad fl-aħħar ta' 12 ġimgħa qabli tkun fl-aqwa stat li ġismek qatt kien. Ma tinsiex li jiena 68 għandi, ġifieri. Eżatt li da u fil-fatt dan għall-firxa wiesa tal-popolazzjoni. Interessanti. Interessanti mhux iva. Tipperswadini iktar. B'xejn. Mhux issa. Ikollok six-pack li għakosu. No, jien jew. Ma tħossok tajjeb, iktar ġiri, iktar maħa tkun healthy, iktar għawdi l-sofi. Għajt sofi. Fejti firma. Limu l-izbaħ post li għazzort u li tixtieq terġazzu. Mexico. Fej Mexico? Mexico, Oaxaca, Merida, postijiet. Xem da postijiet. L-għol nis n-nis vera, nis ħalwin, nis warm, ħafna. Mbata il-temples u ekku, palanke sabi ħafna. Il-temples u ek fil-jungle, fl-Amazon forest. Yeah, that was an experience. U da tempji minnhom dehom. Azteki, Aztecs. Dak rajtu Apokalipto jew? Le. Ta' Mel Gibson. Dux Mel Gibson dak id-direġieħ. Int rajtu Apokalipto? Nofsu, kif rajt nofs Apokalipto? Umbat marġeċ sibt il-tiġa. Daw film. Taffaj nishtiq immorru pal Peru. Daw Machu Picchu. Machu Picchu, nis colorful iktar minn Mexico. Taf minn Peru? Il-tajt mi għawanti. Minnu? Provata. Il-tajt mi għawan, dak il-ċadvera tajab mi għawan. Dak mis il-hip-hopper. Madonna. I think he would resent that. Immortal Technique. Mar il-Peru? Mux Mar il-Peru, dak Peruvjan. He's from Peru, Peruvjan tal-Bronx, dak. Ok. U kolorit ħafna. Il-nis ħafna koloriti. Kif kienet l-esperienza tijak ma' Immortal Technique? Inti kontem le shows here. Mela ħad għod. U ħassajtni jek. Importanti. Għastani l-attenzjoni u kol pala il-mami. Il-matriarka
tal-konċert. And he came to me, basically. Xaħna mill-lek naqa VIP jek mal-ġemp. U xogħol biċċa siġġu Kellek siġġu. Ħadd ma kellu siġġu li fin. Kienet esperjenza sabiħa ħafna. Insomma, kollha konna ġiti aktar show. Ma dak kien wieħed mill-isbaħli ta' ħajti jum. Kien achievement għalik. U kien li kien sabiħ li l-eroj tiegħi kien ġenwin u autentiku daqs kemm kont nimmaġna. Dan li hu. Mbagħad ftit wara ltqajt mal-Onyx. Taf minnu mal-Onyx? Daw kuna kantaw slam, tattara, tattara, tiftakarhom slam. Dak darba organizzajt l-hom konċert Barcellona il-daw u kienu ma bżiet, miżoġeni ġifieri wara l-konċert. Wara konċert. Miżoġeni xi tfisser? Miżoġeni u bodu n-nisa. Abbużivi. Wara l-konċert immaġna ġew in-nies kollha biex jgħidu l-hom proset u biex jituhom l-autograf u hekk. Autograf ta' da. Bil-Malti autograf. U kellhom security guard, security guard kien jiżen miżerjament 170 kilo, kien l-iktar ħaġa enormi la qatrajt f'ħajti. La muskoli ħirġin minn ħabba dajnieh. U beda idaħħal backstage dejna in-nisa biss. Il-ġille daħħal in-nisa. Bis-serjetà. Mbagħad l-nisa tefawhom linjek mal-ħajt. U jgħidu l-om, inti tista' tiġi magħna. Inti kera mur, inti ħoxna, le, mur, ek. Eventualment, għal-grazzja talla, id-daw n-nisa kellhom id-dinjeta li jgħamlu l-barra. Kienet esperienza vera, arsa, kienet esperienza vera arsa. Kont naf li kienu fuq tagħhom imma li tkun daqshekk turi daqshekk disprezz li l-fans tiegħek. Performers tal-bliħ ġifieri, imma bħala bnedmin tal-artib. Mela, dak kollox ma għandek xi riflessjoni fuq l-esperjenza tiegħek fuq il-podcast? Naħseb xorta ma naħsibx li daqshekk interessanti daqs ieħor. Ma nafx. I hope. Ma għajr l-autokritika. Le, ħad gost. Ma mmur għandi xi ħaġa lik. Ċander. Li għażilta jien, domt ħafna fil-Q ma' Julian, tista' timmaġna x'il-batija. Rigal, minant karizma li huma ovvjament sponsors tal-programm imma iktar minn hekk ġobhom li għatu xi ħaġa lil mami tiegħi. Nara how nice. Li ma rigal. Mort nażwien u ssibu f'dik il-borza li għandek qudiemek. Ma tistax tibda ċeċ taruħek għal-kaxxa tittara x'fih. Wow. Ġissa tinħassin mux sinċira. Le, I love them, you know I love. Wow, sbieħ ħafna. Thank you ħafna. Ta' xej? Somma ta' xej. Miktar ta' għanna zon. Najt il-karizma, thank you. Jek it-trid. Vera sbieħ, vera. U jena taf li nħobbom. Miktar le, għal-dija. Mittini wahda. I love this. Ma? How lovely. U fuq wara għandek xi insignia wkoll. Mama Francis. Thank you so much. Mela, fuq dik il-nota tagħna l-koll, nawguralek il-miliet ħini. Mija kan għattawta. Ejja naf, għalek. Għalek se jkun ħini. Glockport ieħor tal-aħħar. Thank you. Provaw nimmaraw. Taqsek. Sena Kemmu tajjeb da, vera? Ejja ta' ilhom jiggravaw. Issa jela għamilt il-laser, u meljoraw. Imma xorta bil-ħin jisum. Tajja. Le, sempliciment bizmin xorta degenerazzjoni xorta. Ġifiri, ma servik xal-ħajta kolla di tal-laser? Evidentament le. Ma jimportax. Għandim niħer tajjeb u jaqdini biex-xam. Għajna għamilt il-katarretta xi sena ilu. Bloody fine. Happy Christmas.
Għaddieħla, grazzi li Derek Meets, l-Free Hour Sphinx E-Cabs, grazzi l-Matrix Collection, Frank's Gentleman's Essentials, Karizma, Sanja u Taffittazza, grazzi l-patruni tagħna. Isma' għal-patrun tagħna llum kif ma nixktieb. Għaxirqat, bro, għaxirqat. Issa se jkolli nistenna u hekk sakemm Julian l-in-house hippie mur ġib il-ktib. Like, subscribe, isma' di tal-like importanti kemm għall-ego tiegħi, però apparti l-ego tiegħi wkoll għal-fatt li tinfluenza l-algoritm li b'konsegwenza jfisser li il-videos tagħna jiġu mxerda ma' aktar u aktar nies. Għajdulna x'taħsbu fil-kummenti, għajdulna x'ixtiequ għas-sena li ġejja bħalma tafu id-dieħla għandna l-episodju tal-feroċi Marka Milleri, għal min mhux diġà patrun, jekk titlu sa fil-patreon.com forse Jon Mallia, tistgħu taċċedu dik it-taħdida wkoll. Da kollox minnaħa tiegħi, forsi xi darba jaf jasal ukoll Ġiljan. Ġiljan! Ġew le, bro, għamil ma importax. L-aħħar ta' programm il-miliet naħfru ilek. Castello, ma Castello fil-fatti għal-play li palissa uħti għed ta' menu ċek. Ktib tajb ħafna men, kellim ħafna drabi fuq il-ktib Castello ta' Claire. Ħad gawdiħ, aqraħ, ibat li għaj li xtaħseb, ktib tajb ħafna. Saħħit, narakom id-dieħla ma' Marka Milleri. Good night.